Merħba l-episodju ieħor tal-podcast illum magħna għandna lil Manuel Delija, kittib, ġurnalist kif ukoll bniedem li jagħmel fuq minn 13-il sena bħala uffiċjal fil-Gvern Nazzjonalista. Manuel huwa pjuttost figura kontroversjali kemm għal dak li jgħid u li jikteb kif ukoll għal passat politiku tiegħu. Ma' Manuel tkellimna fuq Defni Caruana Galizja, l-problemi tal-PN, l-arriva, Jason Azzopard, il-kriminalità organizzata fextutna u ħafna ħwejjeġ oħrajn biex intikom stampa ċara domna ngħidu jiena Manuel il fuq minn 4 sigħat u nofs. U għal daqstant minħabba li aqqasien mandi dik ix-xorta ta' stamina u naseb li ħafna minnkom aqqas dan il-podcast eleġġejna li naqsmuh f'żewġ partijiet. Insomma, tadita interessanti immens. Issa minuta kollox kemm nirringrazzjaw l-sponsors li mingħajrhom dan il-podcast żgur li ma jseħħx. L-ewwel nibdew b'Derek Meats li l-hom sa mill-bidu magħna f'dan il-proġett 9986-6425 jekk tixtiequ li Derek jasal fuq l-adba tagħkom f'temp ta' 48 sija jew ħafna drabi inqas bix-xirja għajr il-ħanfin Derek ukoll isset jagħmel homemade burgers li jdewbulek qalbek. Ta' Derek ilhom fix-xogħol mill-1840 xogħolhom is-sena jafuha sew. Tuhom telefonata, grazzi wkoll il-Leakabs li wkoll ilhom magħna sa mill-bidu ta' dan il-proġett. Grazzi ħafna guys, azienda li storikament mexxew l-industrija ta' taxis lejn l-epoka moderna, dawn nies viżjoni. Naturalment jekk se tixxalaw, jekk se tixorbu, aqbdu u niżlu leb ħalli Leakabs jiġu għalikom tkunu fej tkunu, nerġa' nisħaq l-inqas prezz u jaslu fejkom fl-inqas ħin ukoll. Grazzi lil form ta' Valley Road l-imsida kif tidħol għandhom mal-ewwel tintebaħ bil-kwalità u l-istil li għandha l-amara tagħhom. Il-kwalità ta' servizzu wkoll wieħed li ħafna vera jaqduk mill-koxxa nies ġenwini li xogħolhom jafuh sew ilhom fis-suq medda ta' snin twal ħafna. Serraħ rasek meta tażel l-amara mingħand il-form qed tagħmel għażla tajba ħafna. L-aħħar sponsor tal-lum huma l-ħbieb tagħna tal-Valletta Glass. Tinsewx żuru il-website tagħhom u kif tkunu qed toħorġu mill-checkout iktbu John Mallija bħala promo code u tibbenefikaw minn skont ta' 15%. Din kienet l-introduzzjoni tal-lum, naddu issa l-ewwel parti tat-taħdita tiegħi ma' Manuel Delija. Bil-telefon ngħidlek mal-buzz. Mill-waħda neħibu tnejn. Nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela tlaqna? Jien minn taslima, pero nejx l-mqabba. Imqabbi, ma adottat, l-mqabbin musa jaqblu mija, jek najt li jien imqabbi. Nejx l-mqabba. Tgħix l-mqabba? Għalfej ħsib li ħalaxa. Fil-fatt, jien ġej kienu bandiera ta' San George u dak huwa l-slogan kien la għaxaq tar-raħal. Imma preferenza għal San George. Għax jaxxaqu. Għax jaxxaqu mhux hekk. Kultant, il-Malti versatili iktar mill-li namluħ. Musa nallem li l-għax għandek is-sena, ma... Grazzi. Le, ekku. Għax xaqta. Dik ġili intużat fil-konfronti, xi karozza tal-linja ta' saltar. Oh, Marem, John! Le, żgur li li sejrinem. First stop, arriva. All right, mela. Insomma, bdejna b'tajb kun taf li dak kollu li jiġri f'dil-kamra tiġi rekordjat il-koll, ovvja. Mela. Għafżat. Merħba lil, kif int? Grazzi, tajjeb, nittama li nibqa' sija satej li ta' uħra. Ma bdejt tajjeb. Ġeneralment kun naqra ta' maratona. Nieqsa minn kull arfin ta' il-ħin fej qegħdin. Ħanibda spiex ta' ninkwadra għal konverzazzjoni għax mhux għax il-podcast l-oħrajn mhux sinċir, anzi huma pjuttost sinċira ħafna. Ma naħseb dan il-podcast għalija ħajkun sinċir b'mod li naħseb ħajkun ftit diffiċli wkoll anke għax nixtieq li jinstab xi xorta ta' iktar arfin dwar xurxin, naf li għandna tiri li huma simili, pero hemm xi affarijiet li inħoss li hemm disparità li teħtieġ pont. Sewa. Waħda mill-temi tal-podcast ġeneralment ukoll ix-xettiċiżmu
il-segwaċi tagħna bħalma sħaqlek il-bieraħ huma l-antitesi tal-hardcore tal-partiti. Mhumiex disċipli. Mhumiex disċipli assolutament, fejn kollhom bżonn jaqlaw li fejn kollhom bżonn jikkritikawni. Segwu ħafna u ma parteċpi ħafna fil-konverzazzjoni, ġili jaqblu miegħi, ġili ma jaqblu xejn, ġili jaqblu miegħi b'xi disclaimer jew hekk, però they're not followers, eżatt disċipli. U jiena xettiku daqshom. U biex inkun sinċir dwarek jiena għandi x-xettiċiżmu tiegħi. Sewwa. Issa, nixtieq li tibda inti. Nibdew b'naqab mod vak u wiesa. Sewwa. Dwar ir-relazzjoni, mhux vak, astrat forsi, dwar ir-relazzjoni tiegħek ma' xettiċiżmu bħala kunċett. Jiena ta' 13 sena l-lum il-missiera tal-lum sejjer iktar qudies. Ta' 12 sena kont qed ngħidilhom nisa nsir qassis. Però naħseb li wieħed minn dawk li jewdnu fuq l-eżistenza tal-law kif organizzat l-univers. Iktar minn ħafna nies li nitkellem magħhom fuq suġġetti. Ġifieri għandi tendenza nġib is-suġġett fid-diskors u ndejjaqhom. Qoddis nar taħad biżejjed speċi. Nifqu hemm. Tismawx biżejjed. Ġifieri mhuwiex motto biss li a life unexamined is not worth living. Ix-xettiċiżmu huwa għalmenu għalija il-nourishment, l-ikel li tagħmel l-eżistenza xi ħaġa ħjar minn għal kollox inutli. Ġifieri bdejt b'xettiċiżmu eżistenzjali. Xettiċiżmu inqas importanti, ma xettiċiżmu politiku għaddejt minnu wkoll. Ġifieri jiena ntrabbejt familja laburista, aħna dar tommi ma nitkellmux fuq politika. Għadkom sallum? Għaliex l-aħħar konversazzjoni politika li kellna probabbilment kelli xi 15-il sena u ma kienx pjaċevoli u tallimna nsibu mod kif is-suġġett nagħmluh tabu ħalli nieħdu pjaċir b'xulxin b'modi differenti. U dak ukoll kien proċess ta' xettiċiżmu, ġifieri jien waqt li flirtjajt waqt li jiena sirt atew, dak kien proċess ideoloġiku. Ġifieri ta' 12 sena, 13 sena kien jinteressani il-Marxizmu u fost il-mistoqsijiet xettiċi li kien jistaqsi il-Marxizmu kien ir-rwol ta' reliġjon fis-soċjetà, kif ir-reliġjon għandha ħabta tavvalena il-relazzjonijiet tal-poter. U mbagħad pass minn hemm li taħseb f'affarijiet eżistenzjali bħal kif inhu organizzat il-kosmos. Kif ħadu għal-ġenituri dan l-avvent għal-ġol-ateizmu? Paċenzja u sabar kbir u bittama li naħseb li għadha sal-lum illi xi darba nerġa' lura. Ġifieri jiena naħseb li l-ġenituri tiegħi għadhom jaħsbu li għaddej minn fażi ta' adolescenti ta' fażi ribeljuża li eventwalment speċi nerġa' mur l-quddies u l-affarijiet kollha. X'eta għandek inti? Għana l-45 ngħidu. Sama kbira. Fuq il-fidi ngħidu pubertà naqa' twila. Imma sekundarja għal dak imbagħad hija xettiċiżmu politiku li jiena għaddejt minnu wkoll. Ġifieri jiena ukoll qatt ma kont disċiplu, ma ngħidx qatt ma kont segwaċi, ġifieri kien hemm issues illi għalija kienu importanti ħafna u naħseb il-cross milli tkun Marxist għax naħseb ta' 12 sena, 13 sena stajt issejjaħ li hekk, jien żgur kont issejjaħ li nnifsi hekk, forsi b'apprezzament immatur tal-terminu. Però jisu ta' 15-16 sena u bdejt noqrob lejn l-università, eccetera. U għadni sissa ma missejt l-ebda politika u għadni żgħir u missieri mhux attivi fil-politika, eccetera. Dak iż-żmien meta kelli 15-16 sena jien kien hemm il-mistoqsija tal-Ewropa. U naħseb anki mill-ideoloġija marxista, attitudni internazzjonalista lejn il-mod kif torganizza d-dinja
għamlitni ftit federalista, daw ħafna aġġettivi veru, pero inti saqsejtni xettiċiżmu. Konċettiku mill-prietka u konċettiku ħafna mill-latitudni izolana, latitudni ta' nżommu rajna fidejna dat tip ta' retorika. Jiena niftakar ta' xi 16 sena kom dejt naħdem il-Bay Radio, dak iż-żmien kien għadu jiftaħ, kon ġurnalist, reporter fuq il-radio ta' 16 sena. U kien batalija Everest Bartolo li kien imexxi is-Super One. U kien batalija biex saqsini għalli jiena smajt għalli għaxan naf smajt bik u smajt bil-kuġin tiegħek għax ma tibdix taħdem magħna. U jien frasi ma kienx hemm għax jien għandi antipatija għall-Labour Party, jien frasi kien immintom n-nies li ma tridux li nitlu fl-Ewropa. Dik kienet u allura miex għażla politika li għamilt dakinhar li kienet ġejja la minn xi tradizzjoni, la minn xi għax dejjem hekk kien, la għax tammit fiha. Imma kien break ta' għażla illi l-istess attitudni lejn li mmur l-qudies imma ngħid imma jiena veru twilit nemmen fiha di, imma nemmen fiha. Il-relazzjoni tiegħi mal-politika bdiet hekk ukoll. Bdiet b'xettiċiżmu, bdiet distanza. Issa, ifimni, ġveri, ġejt lura mill-istudji tiegħi ta' 20 sena, l-ewwel job wara l-università. Iżom Brit insaqsi, kemm dom biex fiqt mill-Marxizmu? Ma tfiqqat minnu. Loaded dik il-mistoqsija. Ma tfiqqat minnu. Ma tfiqqat, tħossok għadek Marxist? Differenti, le ħanid li kara. U ftit bħal l-alkohol, le? Ġveri, inti anki jek tiqaf tixrob, tibqa tajt omrok kollu li jint alkoholiku. Jiena naħseb li hemm ħafna talimiet. Jekk tpoġġi li qoddimi zero sum game u tgħid li hawn żewġ affarijiet, the blue pill and the red pill, right? Ngħid tagħżel. Marxizmu u jien naf faxxiżmu. Jien naf l-impilna laħanieħu. Ġifieri ibda mill-antipatija għall-autoritarjenizmu, Marxist jista' jkun xejriet ħafna. Mhux se jkun Marxist, mhux se jkun Marxist, dak se jkun faxxist li bes l-aħmar. Ġifieri. Però ma taħsebx li hemm xi ħaġa impliċita fis-sistema Marxista li tagħmilha tiffaċilita biex ċertu xorta ta' nies. Għax ta' kull darba li prattikat dal-osra Marxizmu jidirli bejt Stalin u Pol Pot u daw l-ħut kollha biex ta' bil-forsi bl-eċċezzjoni ta' Ċina. Ara, m'għandix, mhux se nissuġġerixxi u nirrakkomanda lil ħadd li organizza l-istat fuq l-isforz li tisforza lin-nies li ma jkollhomx proprjetà, li ġifieri dan mhux parir akademiku ta' kif għandha jiġi organizzat stat. Però jekk ma nieħdux it-talimiet tal-żrieraħ tal-inġustizzja f'soċjetà illi tinsa l-grupp ta' nies illi tieħu minnhom u ma tagħti xejn lura. Jiena naħseb nisbaljaw li nsew dawk il-lezzjonijiet sempliċiment għaliex kien hemm min għamel ta' birruħu li qed jieħodhom dawk il-lezzjoni. Ġifieri qisni qed ngħid. Tieħux il-Kristjanità mill-imġiba tal-kruċjati. Mill-Kristjanità ħafna lezzjonijiet li ħadieħu jimma fiqx mill-edukazzjoni nisranija li ngħatajt. Ifformatni wkoll. Ifformatni s-sens ta' umanità li tqis kull bniedem bħala moni bid-dinjità sħiħa tiegħu. Minix Kristjan, ma nemminx fil-mabudija, ma nemminx però is-sens ta' li ma kull min tirrelata jobodok jew iħobbok ħaqqu rispett u ħaqqu dinjità, naħseb hija elezzjoni li ma rridx infiq minnha. Le, naħseb hija importanti. U naħseb li il-Marxismu qabli li irnexxielu jidentifika sew hija daw il-problemi li jinħolqu kważi dejjem fil-ġerarkiji soċjali li jkollok din is-sitwazzjoni fejn ta' fuq ikollhom ħafna u ta' taħt il-makus terġa' mhux tal-li ma jkollu xejn tal-li noħdulu l-ftit li għandu u naħseb dak l-ġieħ li il-Marxizmu jixtieq jindirizza, però ma naħsibx li jirnexxielu bħala metodu. Li l-metodu mbagħad x'ismon. Le, ġifieri. Huwa ideali. Bħalma mhux metodu ideali ma nafx x'inhu, però jiena mill-kwotazzjoni ta' Churchill sewwa li jgħid democracy is the worst political system
except for all the others. Ġifieri l-ideal tiegħi huwa li fl-assenza ta' xi ħaġa ħjar, fl-assenza ta' mudella ħjar, personali nemmen ġenwinament u sinċerament fid-demokrazija. Mhux għax naħseb li d-demokrazija tista' tina nirvana, tista' tina. Għandik frażi li tajba tintuża f'konverzazzjoni meta tkun f'parti u d-diskors jinxef. Immanentization of the eschaton. In the what? Immanentization of the eschaton. Mela, x'inhu l-eschaton? Right? L-eschaton huwa l-oġġettiv ta' reliġjon. Imma, għazom, x'lingwa qed nitkellmu għom? Ingliż, immanentization, huwa ftit akademiku, però huwa Ingliż. Ħarira, għas waħda of the. Eschaton huwa il-punt ta' reliġjon. Jekk int nisrani, il-punt ta' reliġjon huwa mill-ġenna. Jekk int buddist, il-punt ta' reliġjon huwa li tilħaq nirvana. Right? L-eschaton. Issa, li daw l-ideoloġiji marxisti, il-marxizmu, il-fasċizmu, eccetera, li provaw jagħmlu huwa li jġibu il-ġenna fil-ħajja tagħna, to immanentize, li tagħmilha issa u dejjem, li tipprova il-punt ta' din ir-reliġjon marxista, huwa li mhux li trid tmut u tbagħti l-ewwel biex imbagħad tieħu l-premju tal-ġenna, imma li tagħmel ir-rivoluzzjoni issa biex toħloq il-ġenna għal kulħadd. Tara l-armi tal-pajjiżi komunisti dejjem kien hemm ix-xemx titla', anke fl-arma tar-Repubblika ta' Malta, l-ewwel waħda ta' 74, kien hemm ix-xemx tila minn wara. Dik hija x-xemx soċjalista li titla' fuq kulħadd u li toħloq armanija bejn kulħadd. Ara, l-inġustizzja hija parti mill-esperjenza umana. U għatmu ta' nemmen li hemm xi ħadd sa joħroġ b'xi sistema u xi soluzzjoni demokratika, totalitarja, dittatorjali, marxista sejħilha li trid tkun li se toħloq il-ġenna fl-art u ħalet elimina l-inġustizzja. Il-ġlieda biex teleb l-inġustizzja m'għandix bħala lan tagħha li naslu fil-punt fejn ma jibqax għalfejn tiġilet, fejn ma jibqax ikun hemm inġustizzji. Lan ta' dik il-ġlieda huwa li dejjem tibqa' tiġġielida. Il-mertu huwa fil-vjaġġ. Il-mertu huwa f'kuxjenza illi fl-eżistenza tiegħek tipprova tiġġieled l-inġustizzji. Lan m'għandux ikun speċjali li titnaqqas kemm jista' jkun is-sofferenza naħseb. Iva, però ħadd m'għandu jimla rasu u danu l-iżbal tal-ideoloġiji totalitarji tas-seklu 20. Li hemm xi mod li tista' tasal tisbaħ ġurnata fejn tant sa tkun iġġieled biżejjed li mhux se jibqa' jkun hemm minnhom daw. Għax sa jibqa' jkun hemm min ifotti, sa jibqa' jkun hemm min irid jisraq. Ma dejjem jistgħu jinħalqu sistemi aħjar biex dik il-ħaġa tidrażza. Dak huwa l-mod kif norganizzaw lilna nfusna f'komunità mbagħad. Jiġifieri nagħmlu liġijiet, nagħtu supremazija l-liġijiet għaliex meta ma nagħtux supremazija l-liġijiet u noħolqu eċċezzjonijiet, hemmhekk qed noħolqu aħna l-inġustizzja, għax dak hu-riski inti qed tagħmel sistemi biex tevita. Però mbagħad toħloq l-opportunità għal korruzzjoni ta' dik is-sistema. Le, naħseb parti mill-tfassil tas-sistema għandu wkoll jieħu into consideration li kemm jista' jkun ma tistax tiġi korrotta s-sistema, ovvjament. Is-sistema dejjem se tiġi korrotta, dejjem tista' tiġi korrotta. Dejjem se tiġi korrotta. U dejjem tittoħloq idea ġodda ta' kif se tiġi l-korruzzjoni. Isu inti tikollok dejjem daw il-virus checkers għadejjem, speċa anke aħna fil- Sakemm ma jiġix il-virus, jiġifieri, sakemm il-virus checker ma jsirx Dimetrix, right? Il-virus checker jisir il-virus. Ġviri, jinnaf, il-pulizija korrott. Ejja nsembu, ġviri, aħna irridu polizija anke f'soċjetà demokratika. Mhux demokratiku li titfal manetti fuq xi ħadd li jagħmel xi ħaġa ħażina. Imma jekk għandek pulizija korrott, jista' jala għajnejh għal dak li suppost qed jagħmlu l-manetti. Li hija ġustizzja minna nnifisha, xi hija ġustizzja ma' dawk li qed jobdu l-liġi. Jawar jagħmel il-manetti fuq min jaf li mhux qed jikser il-liġi. U allura l-virus checker sar il-virus. Ekku, u naħseb għalhekk hemm bżonn Mr. Anderson f'Dimetrix. Ekku, għalhekk naħseb hemm bżonn smajt tal-inti film fuq dik nitkellmu. Smajt mela titkellem fuq. Ta' sikwit, kull nhar ta' ħamis.
Ma tnajt fuq Manuel Delira il-leba. Xismu, xkont fejz madonna konna. Insomma, le, bazzikament, nifem li il-bnedmin fallibli u iktar mill-li fallibli u koll għandhom ċertu idejat moħilew kont nitkellmu jen always, especially fuq il-korruzzjoni. L-special bnidem dejjem qed jara kif se jieħu vantaġġ. Issa hemm min forsi jkun fin-negozju jara kif se jieħu vantaġġ billi iġib laqwa nismiegħu ikollu laqwa idejat, jaħdem 16 sija fl-kaxa. Xejn korrett, u korrott hemm. U hemmhekk hemm xejn korrott, però mbagħad hemm min jgħidlek ħallasra jekk jien naf il-Ministru Neddu li jien u l-familja ma nivvotawlux jafet jgħolna dak il-flet. People are always trying to get ahead. The way that they do it may or may not be incongruence with the law of the land. The law of the land, però mbagħad. L-deċenza. Etika, Deċenza u l-etika. Etika, nikdbu l-liġijiet biex niprofaw ninforzaw u nirregolizzaw l-etika. Pero l-etika hija dak l-għażliet li tagħmel inti tajbin u ħżiena. U jien għamilt tajbin u għamilt ħżiena. Tlaqna fuqhom. Mela. Ovvjament, rġajt għaddejt jiena rajt ktibu nofs tiegħek. L-ewwel wieħed li kien Murder on the Malta Express. U dak sibtu f'punt f'ħajti fej mhux ma kellix dejjem ikolli ħafna x'nagħmlu ma kellix ktieb li nkun qed insus wara s-sugu tiegħu. U insomma, iddeċidejt tħan inżel il-point u xtrajt Murder on the Malta Express u fi żmien f'tem ta' 72 sija ġifieri kulħadd nirrekomandah dak tip. F'tem ta' 72 sija spiċċajtu ġifieri dak it-tip kon norqod bih fuq jekk xi 11 ta' bil-lejl, nistembaħ fit-tlieta, noħroġ fis-salot u nkomplih. Eccellenti. Tallim xi affarijiet ġodda, però essaċ mhux għax titgħallem l-affarijiet ġodda. Hemm ħafna memorja, eżatt logħba tal-memorja li tajt Madonna hija di wkoll. U meta tarhom f'sekwenza u jilħu ċertu illa u anke il-firxa tax-xibka. Madonna, at a point, inti tibda tħossok kważi helpless. Ġviri, tibda tara iktar ma taqra kapitli, iktar il-ġgant jibda jikber. U tajt, biex taqbdek krizi, mux eżistenzjali, imma tajt, ħallejtom jaħarbu pajizi, men, il-dannis, interament. Insomma, u dak kien l-ewwel tip jekk ma qrajtuhx nirrekomandah kulħadd fil-kamra. U issa bdejt it-tieni wieħed li huwa The Third Siege of Malta, li by the way tal-Andalien it-Second Siege of Malta qasna flimu. Qed jirreferi ktib jgħid. Qed jirreferi għall-attakk tal-assi fit-tieni gwerra dinjija fuq Malta. Għall-attakk ta' 42-43. Okay, għareft. Tas-seklu ieħor. U qiegħed insomma naħseb xi 120 paġna. Tajjeb għandek pinna huwa fit-tieni wieħed. It-tieni wieħed huwa pinna tiegħi biss, ma jfissirx li huwa waġ. Però ngħidha bil-Malta ġifier John Sweeney mhux se jisma' li fuq kiesa ħrida. Lemma veru t-tieni waħda tiegħi biss jastra. L-ewwel ktieb huwa miktub minn 3 awturi. U veru miktub minn 3 awturi, ġifieri mhux iffirmat minn 3 awturi. Kif ħadmet ġifieri? Nilek hija għalija hija eredità Tefni Caruana Galizja. Għaliex ġabitni flimkien mhux ma daw it-tnejn biss, ma ħafna nies li huma stelel fil-ġurnaliżmu u li kelli l-opportunità naħdem magħhom u nitgħallem magħhom. Fil-każ ta' John Sweeney u Carlo Bonini, John Sweeney ġi Malta immedjatament wara li mieta Tefni Caruana Galizja u Malta għajnix. Però mbagħad fittixni xi xarejn wara li nqatlet Tefni. Kienet jaħdem fuq film għal BBC fuq is-suġġett. Rrid jintervistani u meta ltqajna biex jintervistani tkellimna u bqajna nitkellmu u bqajna naħdmu flimkien. U dikinhar jiġifieri jiena ngħid f'Jannar tal-2018, kienu diġà ġew team ta' production company Amerikana li ġew Malta biex jesploraw din l-istorja u kienu kontattjaw lili u kont għamil 3 ijiem magħhom u kienu qalu li Manuel jekk tikteb ktieb fuq da suġġett
aħna nixtiequ niżviluppaw l-istorja minn fuq il-ktieb tiegħek. U jien qatt ma kont ktieb, kienet dejjem xi ħaġa li għalija kienet kbar minni u kbira wis minni. Allura meta kont nitkellem ma' John, John huwa kittieb kemm tal-fiction u kemm tan-non-fiction, kiteb il-ktieb fuq is-Scientology, li huwa awtorità dinija fuq is-suġġett, huwa bniedem ta' avventura però storja jxomma u jiġru warajha, dan il-bniedem iffalsifika ċertifikati ta' università biex jagħmel ta' birruħu li huwa professur tal-history u daħal ġon Nord Korea biex jikteb il-ktieb fuq in-Nord Korea minn ġewwa. Issa kien qabad jiffalsifika ta' ċertifikati biex jidħol ma kienx joħroġ. U għandu avventuri oħra, pero għabnidem. U wkoll dak li għamel dik l-intervista tal-Artful Dodger, famużament tal-Artful Dodger. L-Joseph Muscat. L-aħħar intervista li konċeda Joseph Muscat. Li konċeda hija. John Sweeney, John Sweeney telaq mill-kamra waqt li qed jintervistaħ Donald Trump meta saqsih fuq l-assoċjazzjonijiet tiegħu mal-mafja għal l-mikrofon neżawu telaq il-barra. Il-Vladimir Putin waqfu f'nofs kuritur biex jisaqsih mistoqsijiet antipatiki wkoll. Però meta jirrakkomanda lilu nnifsu kif nies brigo bħal tiegħek jirrakkomandaw lilhom infushom u jgħid jiena l-aħħar bniedem li Joseph Muscat ikkonċedilu intervista warajja. Speċi I ruined interviewers for him was speċi. U għatlu isma' nixtieq nikteb dal-ktieb, għatlu taraħuli jiena u nagħmlu għalli nagħmel iktar minn hekk, għalli nikteb id-daħla għalih il-forward. Għalli ħajkollok ismi fuq. Però xi ftit xhur wara John Sweeney kellu problemi mal-employer tiegħu ta' ħafna żmien il-BBC u telaq mill-BBC minħabba dawk il-problemi u ċempilli għalli kif insejf dak il-ktieb nipprova u għatlu għalli tix namluħ fl-imkien għalli għaddi gap għalli l-istorja interessani u ġi Malta aħna għanna flet nikru Għawdex u għalli ħaniġi noqgħod għandek Għawdex u għamilna 8 fl-imkien niddiskutu l-istorja ta' Daphne Caruana Galizia. U jiena inġib il-memorja tal-istorja għaliex jgħat fija naturalment, ġifiri, ma kienx jaf John Dalli, għatlu jiem John Dalli, pero kif tajtlu b'John Dalli, il-mostru jibda jikber kif tajt int, right? Semmit il-John Dalli, il-Konrad Mizzi, u da semmijom dawn nies, il-mostru jibda jikber. U kienet storja li affaxxinatu, pero kellna gap. U il-gap kien illi lajjen u laqasu ma kellna knowledge tal-underworld, tal-kriminalità organizzata. U għatlu, naf il-min nkellem il-Carlo Bonini. Carlo Bonini kien ġurnalist. Tafu? Sirt nafu mill-qtil ta' Daphne, wara wkoll, kien ġurnalista La Repubblika, kienet jaħdem fl-istorja minn dimensjoni tal-kriminalità organizzata, però mill-ġdid ħadem fuq film u siċċur wara l-qatlu l-Daphne, intervistani għalih, għamel ktib minnu l-Iżola Assassina li daħħal l-intervista tiegħi fih, u bqajna. Da film, feature film. Iva, konna rejni it-teatru tal-Università. Jismu Daphne the Execution. Kien ħareġ f'April ta' 2018. Kien film tajb ħafna. Mhux għax nidher fih, għax tema importanti ħafna. U kien film mamul tajb ħafna. Ma kontu tafu bih? Kont taf bih inti? Naf li xaħal bih l-istorja. Ma dana l-istorja għamlu, mux li tbieħ l-istorja, dana il-film għamlu, mux fiction, huwa dokumentarju, huwa film ta' dokumentarju. Ma konx naf. U dokumentarju. Feature documentary. Feature documentary. Le, sibti feature film. Konna rejni il-teatru tal-Università. Il-teatru tal-Università. Sertem Iżamit. U sirt nafu, u sirt titbih miegħu, biex inti kidejja minnu Carlo Bonini, għandek amment is-series fuq Netflix kien film Suburra. Right? Iġviri, tifhem dal-kreatur tal-istorja, għaliex hemm momenti xi ħaġa li tallimt minn għandu, u xi ħaġa li rrid napprofondixxi iktar issa. Illi hemm veritajiet li tkun tafhom, però raġunijiet legali ma tista' qatt tirrakkontom. Jien naf li l-pulizija jafu minn dak jitraffika droga u dak aħħab in-nisa u jafuhom daw l-affarijiet, però ma jkollhomx l-evidenza biex imorru fil-qorti. Però xorta tibqa' verità dik il-ħaġa. U bħala ġurnalisti rridu nirrakkontaw il-verità. Kultant irridu nirrakkontawha fiction.
Fiction mhix gidba, fiction hija verità terġa' transcendental, verità iktar vera. Verità iktar vera. Aħna konna ngħidu just because it's not true doesn't mean it's not real. Yeah, but this is true. The names are changed, but this is true. U Suburra huwa ir-rakkont tal-mafja rumana. Ovvjament il-karattri kollha mibdulin, dinamiċi huma l-istess. Miktubin b'mod illi għal min qed jgħid ma jistax ifittxu l-qorti u jitfgħu jsalbu finanzjarjament. Ma relazzjonijiet jiġifieri huma l-istess. Assolutament. Dik hija verità awtentika. Dik hija kif int bħala ċittadin ta' Ruma tista' tkun taf xemm fil-gutters, fil-dranaġġ tal-belt tiegħek u int qatt ma tara. U allura għat il-John inkellmu l-Carlo Bonini ħalli ndaħlu l-element tal-kriminalità illi aħna ma nifhmux għax hu kellu esperjenza kbira tiegħu, kuntattjat fil-Security Services Taljani. U allura l-mod kif għamilnija, mbagħad wara li għamil dik il-10 tim mija jgħawdex, John, mbagħad iltqajna krejna flet id-Dolomiti għall-Lege f'Awwissi. Kienet l-idea ta' John għax kien imur skiing meta kien żgħir. U il-mod kif inkitab il-ktieb huwa l-ktieb fih jisu xi 20 kapitlu. Kull wieħed ħadd chapters li kien lead fih, jien ħadd daqs nofshom, John ħa daqs 60% tal-oħrajn u Carlo ħa l-erba' l-oħra. U Carlo bl-Ingliż kienet jikteb? Carlo kienet jikteb bit-Taljan. L-Ingliż mbagħad libtu jien u John safih. Carlo tajjeb bil-Ingliż ta' ġifieri, però kien iktar komdi jikteb bit-Taljan iktar effiċjenti. U l-mod kif ktibnihom kulħadd kiteb il-kapitli tiegħu mbagħad dawwarnihom hekk. U allura l-ktieb hu magħmul sa kull kelma mit-tliet awturi. Hemm cost of style meta tagħmel hekk, però l-istil inti rajt il-ktieb, l-istil hija xi ħaġa sekondarja frankament, il-kontenut huwa iktar importanti. Mhux għax il-kontenut mhux iktar importanti fit-tieni ktieb, però ma kienx hemm dak il-kontenut u forsi għandu inqas eleganza letterarja l-ewwel wieħed, però il-mod kif komunikat huwa intens. Jaqbad momentum u inti taħseb naħseb issa sibna plateau biex le. Ħanerġgħu nafsu naqra. Dik kontribut ieħor ta' John Sweeney. John Sweeney jiktab it-thrillers ukoll. Issa l-istorja vera ta' Daphne Caruana Galizia għandha orrur fiha. Li l-ebda persuna li ħadpoġġi bil-qeta u tivvinta thriller from scratch, musa ta' żarda tipprova għax ma temminix. Ġifieri il-materjal x'jagħmilha daqshekk terrorizzanti? Il-komplessità tal-elementi li fiha. Ara, it-titlu li għażilna John huwa referenza l Agatha Christie, so Murder on the Orient Express. Right? F'Murder on the Orient Express, Poirot jitla fuq it-train u għandu 10 karattri qudiemu and any one of them se taqatel il-Daphne Caruana Galizia. Meta bdejna nikdbu l-ktieb, anke qed tilab Guess Who, ma stajniex naslu għall-aħħar wieħed, meta bdejna nikdbu, sakemm spiċċajna iwa. Imma meta bdejna nikdbu l-ktieb, ma stajtx telimina d-disa l-oħra. Mela inti għandek 10 karattri. U inti tħares lehom u tajt, mhux dawn kollha biss setgħu qatlu lil Daphne Caruana Galizia. Dawn kollha rridu jaqtlu l Daphne Caruana Galizia. Dawn kollha gawdew u benefikaw mill-mewt ta' Daphne Caruana Galizia. U daw kollha il-motivazzjonijiet tagħhom huma relatati ma ta' xulxin mingħajr il-bżonn ma jkunu f'konġura waħda. Min huma dal-karattri li Mela, l-ewwel ħaġa l-elementi politiċi Maltin. Jiġifieri nitkellmu fuq il-mara ta' Cesri, Michel Muscat, nitkellmu fuq Cesri, Joseph Muscat, nitkellmu fuq dawk li jilbsu l-Fedora hats, il-Keach Cambry, Konrad Mizzi, nitkellmu fuq il-Mr. Brothel tal-Burdell, il-Chris Cardona, nwessaw mbagħad nitkellmu fuq John Dalli, nitkellmu fuq
għalli Sadr Hashemi Nejad, nitkellmu fuq il-Christian Kalen tal-passaporti, Mr. Passports, nitkellmu fuq il-kriminali li huma involuti fil-traffikar, traffikar ta' droga, traffikar tal-fuel, traffikar moħbi l-smuggling u fil-kompliċi tagħhom fl-amministrazzjoni pubblika. Nitkellmu fuq ħafna karattri. Illi fil-verità għandhom motivazzjonijiet distinti u separati illi Daphne Caruana Galizia kienet xewka f'sormhom u kienet ostaklu għal pjan tagħhom, għal dak li ridu jagħmlu, kienet tfixkilhom. U li meta ma baqgħetx hemm dak it-tfixkil twarrab u allura bil-fors għajnejna kellhom ikunu fuqhom. U dik hija l-ħaġa li Ferra tolto kif il-ktieb jiġifieri li dil-mara ma tiqaf qatt. Relentless, għas tibda tispjega, meta tibda taqra l-nies, l-edewa kollha li qed tagħmel u id-daqs u s-seta soċjali, legali li kellhom daw in-nies. U kull darba li jiġi avversarju qudiema, qatt ma tajt forsi li mhux ħares li għax diġà għandi biżejjed, ġa ftaħt biżejjed frontieri. Però hemm elementi ieħor li jiġi taħt da kollu u dan forsi joħroġ iktar mit-title tal-ktieb li kiteb Carlo Bonini qabel, L-Iżola Assassina. Illi fil-verità mhumiex biss daw il-persuni, mhumiex biss daw il-motivazzjonijiet individwali u anki kollettivi li jixxerjaw, miegħu wkoll l-atmosfera li kien hawn u li hawn fil-pajjiż illi tippermetti dik it-tip ta' attività. Ġifieri xi ħaġa li probabbilment jiena bħala awtur Malti insib iktar diffiċli li niktibha. Imma Carlo Bonini fil-ktieb tiegħu jgħid Malta qatlet lil Daphne għaliex ħaġrita, għaliex iżolata, għadha tistmerra sal-lum, għadha tmaqdara sal-lum, għadha ssib modi kif tiskredita sal-lum. Issib xi elementi f'dik l-istmerrija li huma ġustifikabli u kun attent fis-sens mhux qed ngħidlek hemm xi ħaġa li tiġġustifika il-til ta' Daphne Caruana Galizia assolutament fucking xejn. Però l-istmerrija li kienet iġġarrab ngħidu qabel l-assassinju kien hemm elementi mill-kidba tagħha, mill-persona tagħha, mill-approċċ tagħha li taħseb l-istmerrija kienet ġustifikabbli? Short answer, le. Xej. Ara, jekk il-mistoqsija tiegħek kien hemm affarijiet li meta kont taqra ma kontx taqbel magħha, ngħidlek żgur li kien hemm. Mela din l-Arkanġelu Gabriel x'affarijiet li qed jiddetta it-test. Kultant naqra affarijiet li ktibt jien sentejn ilu. U dak tibda diskors dal-lingwaġġ għal fejn tużax. Ngħidu għalija nnifsi. Jiġifieri dik mhix il-mistoqsija tiegħek. Il-mistoqsija tiegħek hija qatt tagħmlet xi ħaġa, jew qatt kelmet mod, jew qatt kitbet mod li kien jiġġustifika l-mibeda, u risposta tiegħi hija le. Għaliex ara artiklu li ktibt tliet ġimgħat qabel qatluha naturalment mingħajr il-foresight sewwa. Li kien jismu The Problem with Daphne Caruana Galizia. Dak kien it-titlu tal-artiklu tal-blog post li ktibt. 3 ġimgħat qabel qatluha. Dak kien il-kuntest kienet qed tikkritika lil Adrian Delija li kien se jsir kap tal-Partit Nazzjonalista u allura kemm alla ħalaq nies li 3 xhur qabel l-elezzjoni f'Ġunju ta' qabel ta' dik is-sena stess kienu tellgħu għas-sema. Issa f'daqqa waħda kienu qed jitkellmu kif għandna nħelsu minnha u kif u fakkarthom għattilhom x'teħilsu minnha. Tax diskorsu. Dan intom l-istess nies li kontu tajdu ġeswi Charlie, tiftakar Charlie Hebdo meta kienu daħlu joqtluhom. U l-argument li għamilt huwa meta għattu ġeswi Charlie, whatever, ma nafx kif pronunċaw Franċiż rid tinsaqs il-mara. Tajtu każ ta' xi jiktbu f'Charlie Hebdo? Għax Charlie Hebdo jiktbu ħafna affarijiet offensivi, ma nafx għax rajt jinnna fil-cartoons ta' Muhammad ħanajt blasfemija. Ma ferm aggressivi fis-satira tagħhom eċċessivi. Jiġifieri imma ħatiġi tajt għattadilek minn rasek li tajt jien naf Charlie Hebdo kien ħaqqu l-istmerrija jew kien il-puntu li f'soċjetà demokratika element essenzjali huwa il-provokazzjoni.
element essenzjali f'soċjetà demokratika hija satira, ħarxa, kattiva, illi essenzjalment li tagħmel huwa taqbad mera tpoġġija qoddimi, kemm min toħxon kemm min tikraħ, kemm min tqaraj. Għalfejn hemm bżonna dik. Għaliex dik hija l-kuxjenza ta' soċjetà demokratika, dik hija li ġalek tnatfek minn ġewwa, li tagħmel fuq jiena tpoġġini fuq id-dieta, Mingħajr dik, mingħajr il-kapaċità tagħna. U x'kienet the problem with Daphne Caruana Galizia f'dak l-artiklu li ktibt? That there's only one of her. Jiġifieri dakinhar il-complaint tiegħi kien fuq Daphne Caruana Galizia mhux għax kienet tikteb li tikteb. Imma il-problema li kellna kienet jibisset tagħmlu u allura meta kienet jibisset tagħmlu konna nagħtu l-opportunità għal kulħadd jara żejda. Però daw in-nies li kontettajt li riedu jeħilsu minn Daphne Caruana Galizia. Hawnhekk qed tajta referi għal Partit Nazzjonalista, element fil-Partit Nazzjonalisti. Waħed mill-karattri tal-Midnight on the Midnight Murder on the Malta Express. Adrian Delija u l-ġgajta ta' madwar. U l-ġgajta ta' madwaru, li għetta special PN u dak il-xorta ta' nis. Dak il-xorta ta' nis, jina niftakar diskorsi mamulin u d-dim-nis, rekordjati li nitkellmu, irridu nwarbuha, irridu neħilsu minna, qed jitkellmu jisu eżorċizmu da. Però partit politiku, biex nużaw speċjal analogija ta' Charlie Hebdo, għandu dritt li jgħid isma' li dan il-bniedem sa ta' kien Daphne, sa ta' kont jien, sa ta' kont int, jgħidu isma' dan il-bniedem issa paraja huwa peace żejjed għal dan il-partit, l-affarijiet li tajt m'għadhomx kongruenti ma' l-affarijiet li jgħid il-partit u aħna bħala partit qed niddeċiedu li ħan iddivorzjaw. Ejja nitkellmu ftit inqas fuq id-drittijiet tal-partiti u nitkellmu fuq id-dmirijiet tal-partiti. Għandhom responsabbiltà n-nies fil-politika. Illi il-mod kif jindirizzaw il-kritiċi tagħhom tal-inqas ma jpoġġihomx fil-periklu. Ħanejlek xi rid ngħid. Daphne Caruana Galizia bl-ebda mod ma kienet konsistenti titkellem b'mod illi kien javvantaġġa l-Partit Nazzjonalista, meta kritikat u ma kellix raġun lil Lawrence Gonzi meta kien fil-gvern, meta kien Prim Ministru, fuq l-imġiba tal-gvern fil-Libja, u ma kellix raġun. Alright? Kienu jgħidulu, il-Labour Party kienu jgħidulu, ma kif mussa tiddisassoċja ruħek minn. Da kien jgħid, melejna assoċjat, ġaffari, da għandha rwol fis-soċjetà ta' ġurnalista li tikkritika l-gvern jien għandi rwol li mmexxi l-pajjiż. Però kien hemm punt li meta Daphne kienet ġifieri fix-xhur li jippreċedu l-elezzjoni tal-2017 fej Daphne kienet qed tmexxi l-konverzazzjoni fis-sens li asnaf ma niftakarx sentenza li qal Simon imma naf li l-blog ta' Daphne irrifrexxajtu kompulsiv sejjerek. Daphne saret sa ċertu punt riedet u ma rediċ qed insabbat ħafna u hija. Entużjażmu dak jgħidu. Riedet u ma rediċ spiex ta' saret mouthpiece tal-nazzjonalisti. Assolutament le, dak li qed tiddiskrivi inti huwa l-oppost. Inti qed tiddiskrivi leħen illi tant u ċar oli konsistenti u li qed jisimgħu kulħadd, illi jint flok kont qed tirrifrexxa x'inhu jgħid il-Partit Nazzjonalista, kont qed tirrifrexxa x'inhi tajti. Imma skużi, ma ħadd li għandu xi obbligu illi jżomm leħnu lura għaliex in-nies iridu neċessarjament jisimgħu l-leħen ta' dak il-partit. Il-verità, int ħadd ma kienet iġalek jaqbdak minn xarek u jgħidlek murara l-blok ta' Daphne, int kont qed muttara l-blok ta' Daphne, għax minn hemm kont qed tieħu informazzjoni illi mhux biss kellek dritt taċċedi għaliha u kont interessat fiha, imma li int bħala ċittadin biex din-demokrazija taħdem huwa importanti għaliha li int tkun informat meta tivvota. Il-istampa ħilsa mhijiex neċessarja biex il-ġurnalisti ma jdejquhom x'in-nies. Il-kritika, l-investigazzjoni tal-korruzzjoni, l-kxif tagħha, il-protezzjoni tal-ġurnalisti li qed jagħmlu dak il-fatt, mhuwiex biex il-ġurnalisti ikun jistgħu jorqdu billejl mingħajr ma jiġihom xi ħadd wara l-bieb jew jitzikalhom it-tfal fi triq, mhux għalhekk. Għaliex jekk dawk ma jkunux jistgħu jagħmlu xogħolhom jew jażlu li ma jagħmluhx għax jibżgħu għax ma jkunux relentless kif għadd int fuq Daphne, finalment dak li jkunu jafu int ma tsirx tafu.
U allura għax int ma ssirx tafu, meta teżerċita l-vot tiegħek, ma teżerċitaħ bl-informazzjoni li missu għandek meta tivvota, allora jkollna demokrazija fażulla. Għax id-demokrazija mhux biss ir-riżultat tal-elezzjoni, imma riżultat tal-elezzjoni informata, ġusta u ħilsa. Naqblu 300%. Jiena biss li qed nikkontesta huwa jekk numru ta' affarijiet, ma one hija jekk dak li bdew jingħad fil-pubbliku mhux jekk, anzi xiex mill-memorja tiegħek minn dak li beda jingħad fil-pubbliku mill-partitarji nazzjonalisti jew mid-deputati nazzjonalisti ipperikola skontok il-ħajja ta' Defni. Iżola kompletament. Lo ħaġa ħaniftehmu, ġifieri jiena kelli konverzazzjoni magħha dak iż-żmien fuq kif kienet qed tgħixha dik l-esperjenza. Ħanibdew minn hemm. Ħanajdlek l-aħħar darba li ltqajt magħha. L-aħħar darba li ltqajt magħha Sadarjali u kien ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali. U ġifieri dana jekk tiftakar sew 21 ta' April ħarġet l-istorja tal-Grant tal-sejf u mhux is-sejf u li sadret tal-ajruplan, eċetera, eċetera. Fl-ewwel ta' Mejju Joseph Muscat sejjaħ elezzjoni ġenerali ġimgħa wara. U jiena ltqajt magħha fis-7 ta' Mejju x'kien il-birthday tat-tifla, għalhekk niftakar, għax konti kellha parti l-belt. U ltqajt magħha Sadarjali u għattilha dak li kien fuq moħħ kulħadd. Għattilha hemm iktar Defni. U li daret lejja u ħatfitni. Għaliex dik iktar? Għalli, u dażek biss qalt li, però fil-verità hemmhekk inksirt u fimt x'inhi tajt. Xi tippretendi iktar minn għandi? Li nġiblek lil ma jisfen, ġiblek l-evidenza li suppost għandu jkun biżejjed għalik li tieħu dan il-ġudizzju. Jiena aħna u din għaddejna minna ħafna wara li qatlu l-Defni u mbagħad kien hemm id-Defni Project u kull darba nistennew li daw joħorġu b'xi ħaġa li spontanjament twaqqa l-gvern jew tibgħat in-nies il-ħabs. Imma fil-verità li jiġri u tallimta wkoll minn ħafna ġurnalisti li ltaqa' magħhom. Il-ħafna nies finalment meta jaraw il-verità ma jkunux impressjonati biha. Meta jaraw il-verità ma jassorbux mill-ewwel l-implikazzjonijiet tagħha. Issa ġiet l-elezzjoni u għaddiet u l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni grossolonament u li jiġri dak il-ħin immedjatament mis-sostenituri tal-partit li tilef l-elezzjoni u għalem l-ewwel joħorġu sjuf, joħorġu skiken. U minn sawwaħlu ħalli darba oħra nerfu. Di tiġri fil-futbol. So, immedjatament, bħalissa d-dej tournament, so, ġviri, aħna t-tim tagħna u kemmu b'saħħtu u kważi jidolizzawhom immedjatament jinqalaw, l-coach irridu nitfgħu il-barra u torta dak il-plejer u tiġri fil-futbol u kollax, tiġri fil-politika u kollax, nsegwuha bħala il-futbol, il-politika. Ma di xorta ta' audit għandha bżonn issir biex nara. Audit, issir, ma di mhux audit. Biex naraw. Imma di da pogrom, mhux audit. Inti għaxettajt bla struttura u forse naqra iktar primordjali. Issir bħal futbol, illi is-soluzzjoni li tkeċċih dak li jkun. Is-soluzzjoni li telliminaħ, issa Simon Busuttil tista' tkeċċih jew jitlaqgħu. Dik tista' tagħmilha għax dak huwa uffiċjal tal-partit. Ma tistax tkeċċi ġurnalist? Min xiex? Mill-fatt li hu ġurnalist? Tissilenzjaħ, meta kandidat għal kap ta' partit, meta jidrin dalija tela fuq stage u qal il-biċċa l-blogger irridu nneħħuha minn nofs. Millim nofs. Dik kienet uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista, kienet tikteb l-iskript tal-Partit Nazzjonalista, x'ġifieri tneħħiha. Għalhekk għatlek jisu eżorċiżmu, kienet tippossessa il-Partit Nazzjonalista. Il-verità li meta jsir dak id-diskors, li nkunu qed ngħidu huwa kemm nixtieq li Defni Caruana Galizja ma mlitix dik l-investigazzjoni, ma pubblikatix dik l-investigazzjoni, kemm kien ikun aħjar għax forsi ma konniex nitilfu l-elezzjoni, kemm hu aħjar li ma nkunx naf il-krua ta' dak li qed jikxfu il-ġurnalisti. Kemm ikun aħjar kikun nista' ngħix kalm u kuntent minn għalija li qed ngħix fil-ġenna tal-art. U naħħi minn nofs dawn in-nies illi ċelli del mal-awgurju li nkollu jridu jgħiduli kemm qed ngħix f'pajjiż disgrazzjat. Jiena komdu. Din insibuha mhux Malta biss, ta' ġifieri, din realtà tal-ġurnalisti bħala l-għadu tas-soċjetà
illi veru daħlet f'din id-demokrazija merrija li qed ngħixu fiha mhux f'Malta biss fl-Ewropa, fl-Istati Uniti, eċetera. Ġej mill-fatt li aħna nagħmlu xara l-ħażina. Isma' hemm anke jekk inti Però mhux biss naħseb jien. Naħseb li hemm naqa' ta' kakofonija ta' komunikazzjoni, ġifieri fil-gedġwiġija li hija l-isfera ġurnalistika hemm ukoll ħafna nies li għandhom tiri naqra nefasti wkoll. Allura mbagħad isu kollox jitħallat ma' kollox. Allura inti spiex ta' jkollok il-propagandisti tal-wan u tan-net li qed jagħtu spin fuq xi ħaġa li forsi jagħtijin li mbagħad itwa biex oħra. Jien qed ngħid xi ħaġa oħra. U mbagħad biex tant tinħoloq konfużjoni li awtomatikament spiex inti bħala bniedem li qed jaqra u qed jipprova jsegwi, sempliċement ikun ansjus għax ma jafx, m'hemmx oġġettività fiha l-affarijiet. Qed tirrakkonta l-istorja ta' pajjiżna. Qed tirrakkonta l-istorja ta' pajjiżna meta ngħidlek. Aħna f'Malta, eċċezzjonalment, il-partiti politiċi jew huma proprjetarji ta' jew jikkontrollaw il-mezzi televiżivi. Right? Eċċezzjonalment, dwar demokrazija bħala, meta bdiet di kienet kważi gandjana. Right? Il-Partit Nazzjonalista. Gandjana? Gandhi. Il-Partit Nazzjonalista sal-1987 kien ibbenjat milli komunika. So. Right? Uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista qattaw il-jieli iċ-ċip right? Biex jiġu akkużati li kellhom okitoki. Right? L-isem ta' Edifen Akademi Kap tal-Oppożizzjoni kien ibbenjat għal xhur u snin sħaħ. Mhix xandir pubbliku, li kien l-unika xandir, l-istat kellu monopolju. Min xandar illegalment tal-Partit Nazzjonalista billi juża liċenzji minn sqallija, kien avżat li jekk jiġi hawn jispiċċa l-ħabs. Kien effettivament eżiljat. Richard Muscat. Richard Muscat. Mela. Il-Partit Nazzjonalista kif tella fil-Gvern 1987 għamel bħal metafora bħal Sermon on the Mount, right? Bħal pritka tal-muntanja. Għall-Omara. Tella fil-Parlament, Michael Frendo, għat-tiktar ma jerġa' jkun hawn oppożizzjoni f'pajjiżna. Il-gvern ma jħalli jiex komunika. Mela aħna niftħu ix-xandir, il-liċenzji ta' xandir, u għawni l-ewwel liċenzja u ħantuha lill-oppożizzjoni, lill-Labour Party. Turn the other cheek, right? Nobli il-ġest. Tal-Marxizmu di. Nobli il-ġest, sew, għadlek Gandjana, turn the other cheek, mela, ħalli tkunu tistaw tikkritikawna kif ma ħallejtu nix nikkritikawkom lilna. Min hemm beda l-infern. Mhux intenzjonat nimmaġina jien, imma x'ġara. Tant huma kontradittorji għax osma l-verżjonijiet tal-verità huma veritajiet multipliċi. Tant huma kontradittorji, tant mettet tara l-aħbarijiet tal-wieħed u l-aħbarijiet tal-ieħor mhux qed tara sfumaturi u interpretazzjonijiet differenti tal-fatti, ma naqblux fuq il-fatti. M'hemmx konsensus ix-xemm xtiklax mill-vant jew mill-punent bejn iż-żewġ stazzjonijiet. Din tatna kultura f'dal-aħħar 30 sena. Illi effettivament, għax ma tistax tirrikonċilja f'moħħok il-kontradizzjoni, żewġ gidbiet ma jemux verità bejnietom, sew? Mela inti tażel. Huma jekk jargumentaw, L-argument tagħhom huwa li aħna tant aħna gidbibin li jekk taqbad spex tal-elementi li. We cancel each other out. We cancel each other out. Nitfik, skużi. If you cancel each other out, get the hell out. Imma le. Taf li għaddejjem kas kostituzzjonali. Naħseb smajtu. Imma ara, ismani. Kellna trawwim ta' 30 sena. Li biex inkunu nistgħu nirrekonċiljaw l-eżistenza tagħna mal-bqija tal-pajjiż issa, ridna nażlu kull wieħed u waħda minna. L-inverità se nkunu komdi biha. Jiġifieri dan jien niftakar pereżempju daw li għandhom il-fidi Kristjana naqra xejki, sewwa daw tal-obbligu. U jmorru għand il-kappellana jgħidulhom daw jiġu tal-Ġehovah u jiġu tal-Latter Day Saints jgħidulhom tiftħux il-bib, anzi għamil sticker u tajdulhom isma' tas-setter tħabtux il-bib. Ħalli ma jkollokx it-tentazzjoni, għax dak ix-xitan li U l-politika ksaret f'daw 30 sena, l-istazzjoni televizivi mhux biss il-medjokrità tal-kontenut, eċetera, eċetera, imma daħlu din l-idea fil-kultura tan-nies illi jridu jażlu li verità huma komdi biha u jeskludu kull alternattiva u kull mezz ieħor. F'dan il-kuntest allura
għandna nies li huma propagandisti libsin ta' ġurnalisti. Li hija problematika. All right? Iġifieri dana bħal meta għandek xi ħadd li jibes ta' avukat. Għandek xi ħaġa għara, forsi. Ma jħidux għalihom l-avukati, ma forsi mhux daqshekk essenzjali. Jien nagħmel ta' birruħi li nagħmel l-operazzjoni tal-qalb. U ngħidlek iva, jiena nagħmel l-operazzjoni tal-qalb ta' u nagħmilhom tajjeb u tgħidli all right. Għamilli l-operazzjoni. Fil-verità, jiena l-aħħar biology li għamilt kienet il-Form 2. U page 52 ġifi. All right. Digressjoni mhux posta kom. Ngħidu ma kien. Ngħidu baqa' kollox postu. Tit kafe fuq għadi. Jien nieħu kafe, naħseb li jieħu kafe wkoll. Imma għal ġurnalismu għaliex u neċessarju li jkun hemm libertà ta' ġurnalistu m'għandux kollu liċenzja, m'għandux ikun però għandu jkollu etika, għandu jkollu lejaltà lejn il-verità, għandu obbligu li jkollu lejaltà lejn verità li jikkomunika, il-libertà illi hu neċessarju li tingħatalu ma tingħatalux jew tingħatala mhux għalija jew għalih, tingħata għaliex, u nerġa' ngħid f'demokrazija u neċessarju li kulħadd ikun informat. Però bħal kull libertà oħra tista' tiġi abbużata, jiġifieri jien l-awtorità ntija lill-pulizija, hemm bżonn pulizija biex jekk ikun hemm xi ħadd ħajtini xeba fit-triq ikun jista' jwaqfu. Ma jekk il-pulizija tittini xeba jew tittini xeba hu, hemmhekk fejn l-awtorità li hija neċessarja jew id-drittijiet jew il-poteri li huma neċessarji għall-demokrazija huma abbużati. Meta l-partiti politiċi jikkontrollaw u jimmanipulaw, jippreżentaw bħala verità dak li jafu li mhijiex, hemmhekk għandna l-abbuż tad-demokrazija, hemmhekk għandna korruzzjoni. Mela, tlaqna l-libes. Dakin l-arta. Foreplay. Mela, inti taf daw l-affarijiet kollha, ovvjament, mux niprofa l-nfuħlok ligo, evidentament inti bnidem intelligenti, anka miftit li tkellimna qabel għandek. Normalment kunu promessi għal xi insulti. Le, huma naħseb jagħmlu, naħseb fil-verità jagħmlu l-akkuża li se nagħmel issa għar terġa'. Għax inti kont parteċipi fiha ma' din-logħba propagandista fis-sens li minkejja li ma kontx tagħmilha l-propaganda niesa kienu jgawdu minna u inti tifhem daw l-sfumaturi kollha li għadek kifetli li huma sfumaturi li n-nies iċ-ċittadin komuni għandu bżonn jixtar u jinternalizza. Però kont kompliċi. Din hija l-akkuża tal-ipokrizija, le? Waħda minnhom. Ara, jiena fuq l-akkuża tal-ipokrizija ħaġa nista' ngħid. Meta taqbadni naqbilek xi ħaġa, taf dan iktar. Ġifieri jien naħseb m'hemm xejn fuq li mhux magħruf. Jien minix kontra il-politika, minix antipolitika. Jien ma naħsibx li kull minu fil-politika huwa korrott. Jien ma naħsibx li l-partiti politiċi kull darba li jikkomunikaw idea qed jabbużaw mill-awtorità tagħhom. Jien nemmen fl-istat. Jiena nħobb id-demokrazija u nemmen fl-istat. Jien ħdimt u tajt servizz lil din il-komunità f'diversi ruoli. Fil-gvern u barra minnu. Fil-gvern kemm domniti? Tħalt fil-99 u ħriġ fil-13, ġifieri 14 sena. U kelli perjod staġej 94-96 qabel, ġifieri senti oħra. 16 sena b'kollox. 16 sena b'kollox. 16 interrotti minn Alfred Sant. U għara, jien għandi ammirazzjoni għal kull min jidħol biex jagħti servizz pubbliku. U li għamlu f'kuxjenza. Jien naħseb li kemm il-ġurnalizmu, kemm l-attivizmu huma wkoll servizz pubbliku essenzjali, u li ma naħsibx li hemm sakemm int lejali għal kuxjenza tiegħek fiż-żewġ ruoli li tagħmel,
Ma naħsibx li hemm kontradizzjoni, ma tistax tagħmilhom fl-istess ħin sewwa, jiġifieri dan ma tistax tkun avukat prosekutur, avukat tad-difiża. Naqblu. Jew imħallef u ġurat. Meta kont timmilita fil-Partit Nazzjonalista. U kont taf fil-Partit Nazzjonalista kellu il-magna tal-propaganda li kienet net u nazzjoni, eċetera. U li taf daw l-affarijiet li għadek kif sħaqt li fuq il-problema tal-propaganda. U fl-istess ħin il-partit li qed timmilita miegħu ukoll qed jipperpetwa l-propaganda. Dawk iż-żewġ idejat kif tirrikonċiljhom biex dak iż-żmien insa llum nibdew għal dik il-ħabta x'kont taħseb fuq in-net? That it was a necessary evil. Jien niftakar xi ħaġa li kien qal Defend Academy meta kien fetaħ in-net fin-1998 b'apoloġija għax Defend Academy qatt ma ried television għall-Partit Nazzjonalista. U kien tilef dak l-argument għax kien tilef l-elezzjoni tan-96 and he was perceiving himself fadda 97 dil-intervista on his way out. Kien tilef l-argument. U kien qal Kien tilef l-argument li m'għandux ikun hemm television. Kif tilfu l-argument għax tilef Għax l-elezzjoni? tilef l-elezzjoni fin-96 u dawk li dejjem kienu jargumentaw ara l-Labor għandhom is-Super One kif m'għandniex tagħna biex niġġildulu u dajt jitlaq bina. Għaddit tagħhom mbagħad meta tilef l-elezzjoni. Min kienu li kienet Issa min kienu, mhux m'għadhomx ħajjin, min mexxa l-argument. All right. U niftakru jagħti intervista u jgħid ejja niswa di parti tal-edukazzjoni tad-demokrazija tagħna, però meta d-demokrazija tagħna vera tkun matura, il-partiti politiċi ma jkollhomx television station. Kien kap tal-partit li kienet jiftaħ television station li kienet isir kontra l-kuxjenza tiegħu. Kuxjenza, ma kienx ħaġa morali, da ma kienx qed tisraq bank, imma li kien jidhirlu kif jidhirli jien u kif għandu naħseb fl-analiżi għandu jidhirlu kulħadd. Mhijiex ħelti għal-demokrazija. Il-propaganda naħseb iżommok mhux informat fil-verità. La, ħanejlek ara, il-propaganda fis-sens tal-kelma tal-ħarġu biha Goebbels u Leni Riefenstahl illi jiena ndaħħallek frasek idejat li kieku ma jkunux frasek, all right? U nixroblok moħħok b'daw l-idejat biex nagħmlek il-moża tiegħi. Dik hija morali. Ma il-partiti politiċi bħal kull servizz pubbliku ieħor jinnaf bħal l-IKEBS, daw ma jistawx ma jgħidulekx isma' għaw aħna għaw l-IKEBS, aħna nipprovdu servizz tajjeb. So, il-partiti għandhom jikkomunikaw li m'għandhomx jagħmlu jippretendu jew jagħmlu ta' birruhom li huma ġurnalisti. Il-partiti politiċi għandhom jikkomunikaw mal-ġurnalisti biex il-ġurnalisti jkunu jekk jaħdmu b'onestà u jekk għandu jkun it-tramite l-interpretaturi u l-analisti li jiprovdu servizz l-pubbliku li oġġettiv li mhux qed iservi lill-partiti. Jiġifieri jiena meta ngħidu inti. All right? Inti meta tgħidli isma' li IKEBS veru jipprovdu għax għadina huma veru jipprovdu servizz tajjeb. Jiena naf, inti qed tgħid li daw sponsors tiegħi, ġifieri issa fimni qed iħallsuni u qed ngħidilek, però xorta timxi mal-kuxjenza tiegħi. Rejn niddiskrimina bil-sponsors. Mhux għalhekk, għandek kuxjenza dak li rrid ngħid jien, mhux se tiġi tgħidli jien naf dil-brand ta' sigaretti ħanżomma fax, ma naħsibx li tieħdu pjaċi jekk insemmihom. Dil-brand ta' sigaretti tajba, għax il-kuxjenza tiegħek ma tippermettilekx, laqas il-liġi ma tippermettilek, ma l-kuxjenza tiegħek ma tippermettilek. Il-liġi fuq l-internet qabli jista' jkun li tippermetti, imma ma jimpurtax. Imma il-kuxjenza ma tippermettilek. Ma tippermettilekx u mhux se tagħmilha, mhux se tiġi tbieħ li sigaretti. Mela allura hemm limitazzjoni etika, restraint etika li għandhom jeżerċitaw. Tajt li l-medja tal-Partit Nazzjonalista meta kont taħdem fil-gvern inti qatt ma ċċediet dik il-limitazzjoni etika ngħidlek eċċedita u il-kelma hija kompliċi li żgħid inti. Jien komparti minn dik l-infrastruttura. Komparti minn dik l-infrastruttura, però dan jista' jkun qed minn żewġ affarijiet. Jew jiskwalifikani milli jkolli opinjoni u li nippromovija. Li ngħid dan mhux tajjeb, anki dak li nafu minn ġewwa jien mhux tajjeb. Jew inkella fil-verità jtini l-obbligu li nagħti l-kontribut tiegħi b'onestà u bis-sinċerità kollha u ngħid isma' dan naqbel miegħu dan ma naqbilx miegħu, dan hu sew dan mhux sew, indipendentement minn x'kellix naqsam fih. Jekk nipprova niġġustifika
u nipprova nagħmel sabiħ. Ġil pożizzjoni tiegħek dak iż-żmien ma fis-sens Ma niġġustifikajiex. ma tiġġustifikaħiex, taħseb li Ma niskużajiex, kien hemm ma affarijiet li niġġustifikajx. kellek tagħmel li ma għamilthomx. Għax kien għax kelli rwol differenti. Ġifiri, ma milx l-għażla dikinhar li ngħid lej jien mhux se nkun ħanprovdi da servizz bir-rwol li għandi u ħanażel rwol ieħor. Ma miltix dik l-għażla dikinhar. Dikinhar is-servizz li tajt kienet fl-impik u fil-pożizzjoni li kelli. Li nista' ngħid huwa li f'soċjetà demokratika jrid ikollok l-attivisti u l-ġurnalisti u jrid ikollok il-politiċi u n-nies li jipprovdu servizz pubbliku. Iġifieri kollha huma rwoli vitali li nixtieq naħseb huwa li l-anti dejjem kien li f'kull rwol ta' attivist, ta' ġurnalist, ta' politiku fis-servizz pubbliku tajtu b'kuxjenza u tajtu mingħajr ma provajt naprofitta ruħijin. Tajd li qatt ma żbaljajt, le ma ngħidlekx qatt ma żbaljajt. Ma ngħidlekx qatt ma żbaljajt. La bħala ġurnalist u attivist u lanqas bħala politiku għax il-bniedem jiżbalja. Però U x'kien l-iżbal ċentrali tiegħek dak iż-żmien? Insa l-arriva u mbagħad dik nitlu fiha. Però fil-fatt dak jekk ħadsaqsini u żball ngħidlek li mhux, ngħidlek li għamilt ħafna żbalji, però mhux żbalji etiċi. Ma naħsibx li għamilt żbalji etiċi fil- Le, u ma naħsibx, u di speċa di naqra insiba ftit problematika jien, għax speċ ta' il-fatt li xi ħadd mhuwiex etiku għandu jiġi espuls mill-xena deċiżjonali. Ed dor. Ġviri jiena għandi daw ħames irġiel. Naqbel miegħek, imma ġifieri għandna ġenerazzjoni politika li hija ammirata għal nuqqas ta' valuri. L-standard li jinżomm l-nies fil-ħajja pubblika li l-ek inkluż, mhuwiex sempliċement li ma konċ għalla ħaxxej giddi. Mhux hekk. Ħanibdew minn hemm ma konċ. Naċċettaw. Imma li nixtieq vera nissotto li ma nistax nifhem kif il-ħwejjeġ pubbliċi ma nittrattawhomx bl-istess mod li nittrattaw is-suq l-open market, is-suq privat, meta aħna nagħmlu il-negozju bejnietna. Dejjem etiku l-business. Le ma bejnietna, speċa jekk jiena impjegajt il-ġaħat biex jagħtini servizz bħalma jiena impjegajt ministru jew segretarju parlamentari, whatever, speċa il-moment li da ħajġini nofs ta' dubju u xed jaħxini fil-flus. Biex dak diġa barra, dak barra għadna qasbis bdejna. Però min jiġri wara dak li jkun, ħalli jiftehom, ħalli niftehmu bejnietna ħalli nfottu terza persona, eżatt. Taxxa nfottu l-gvern, nfottu x'ħadd ieħor. Mhux spiritu ovvjament li oġobni, però mbagħad imma ġieli smajt xi ħadd jgħidlek isma' x'kont trid, bil-vat jew bla-vat. U mela. Tiftaħ li xogħol. Etika da, u kultant, ġviri, kollok il-lista tal-plamers li titkellem, u sakemm issibu wieħed li għajlek iva noħroġlok irċevuta. Le, jiena daw ġrajja ħelwa, mhux ħelwa insomma, pjuttost stramba tal-bliħ li ġrat li ġiju xi ħadd biex jipprovdi li servizz id-dar, kif taħt il-bib. Għalli inta kaxxaturi kemm toġobni, kemm taqlalhom maqlalhom il-dawk il-bid, kemm estraġi fottime u korruzzjoni. Ġejna biex nħallas għalli le ta' bro blavat. Mhux hekk. Lex bravat. Għalli għalli għax issaw għankella ħaddaħħalni fl-inkwiet għax dak tipo tant kienem katina ta' tipo da l-oġġett li tani probabli ħadd ma jaf li qiegħed Malta spiex ta' u issa ħajkollu b'xi mod jagħmel tajjeb għalih imma però l-istandard li jiena mbagħad inżomm il-dak li jkun li jiena fl-aħħar mill-aħħar xi ħaġa żgħira mill-impjieg tiegħu qed inħallsu jiena min qed jaħdem daw l-uffiċċji flimkien ma' deputati u rappresentanti parlamentari tiegħi. L-standard huwa l-istess standard li nżomm in-nies li nagħmel ix-xogħol magħhom biex ta' inti tajjeb jew mentix. Jekk inti tiġi u tajtek ġob u forsi l-ewwel xahar ma morx daqshekk tajjeb, naġevolak ngħinek naraw fejn qiegħed ħażin forsi qed nagħmel jien xi żball, però mat-tieni, it-tielet xahar qed ma deliverjajtx. Mbagħad biex ta' qed isir piżejjed u ma neħtieġekx. Ġifieri għalija l-istandard tal-ħajja pubblika mhux jekk intix morali u le, li inti tkun morali u mhux kriminal hija huwa eżatt rekwiżit mill-bidu. Però mbagħad biex ta'
jekk niġu għall-arriva, naħseb li żbali mhux etiċi naħseb li kien hemm. U jefak, insomma, inti kontu kol, bħat kan maftitu kol fuq dawdi tal-persons of trust, u inti kontu kol person of trust, li hija pozizjoni antikostituzzjonali, kumur kontra l-Kostituzzjoni. 30 sekonda kollox kemm infakkarkom li din il-poddata ġiet miġuba lilkom mill-bibtana tal-form li anka provdew daw is-siġġijiet ferm komdi għal patata tiegħi kif ukoll tal-mistieden. Grazzi lil Likebs u nfakkarkom ukoll li meta tirreġistra Likebs Circle tista' tibbenefika minn ħafna affarijiet varji fosthom vjaġġi b'xejn, vjaġġijiet skontati u ħafna affarijiet sbieħ ta' dik ix-xorta. Grazzi wkoll lil Derek Meads tinsewx 9986-6425 jekk tixtiequ lill-lendru ta' Derek jasal fuq l-adba tagħkom f'temp ta' 48 siegħa jew inqas basket ġubijiet karnali. Issa lura l-podcast. Mur kontra l-Kostituzzjoni. Mela, ħaniftehmu, il-Kostituzzjoni xi trid. Il-Kostituzzjoni trid li s-servizz pubbliku l-amministrazzjoni pubblika ma tkunx magħżula mill-ministri. Trid amministrazzjoni pubblika li tkun permanenti u li allura il-ministri jiġu jmorru. Però l-kapit tad-dipartiment u l-istaff tagħhom jibqgħu hemm. U trid hekk għal diversi raġunijiet. Waħda fairness. Illi min ikun pjagat mal-gvern ma jkunx jibża li għax jinbidel il-gvern se jitkeċċa. It-tieni hija fairness illi ma tħallix lill-ministri jirkantaw il-postijiet tax-xogħol biex jieħdu l-voti u jibqgħu dejjem fil-gvern. Tajjeb? It-tielet element huwa li jkollok memorja istituzzjonali. Li jisma' ma jistax ikun kull 5 snin nibdew mill-bidu. Ma l-affarijiet jibqgħu għaddejjin. Governanza, governabilità. Ir-raba illi s-servizz pubbliku jkun wieħed minn dawk l-istituzzjonijiet illi jkun ta' break għall-Ministri tal-Gvern. Antik argument. Edfen Akadami. 10 ta' Mejju 1987. Dan dieħel għall-ewwel ġob tiegħu mal-Gvern. L-ewwel ġob mal-Gvern, Prim Ministru. Alfred Sant. L-ewwel ġob mal-Gvern, Prim Ministru. Lawrence Gonzile, kien speaker, eccetera, eccetera. Kien Ministru, u mbagħad sar Prim Ministru. Tony Blair, mhux Malta biss, Tony Blair, l-ewwel ġob tiegħu fin-97, l-ewwel ġob mal-Gvern, Prim Ministru. U allura l-Kostituzzjoni trid li jisma' ma jistax ikun pajjiż jaħdem billi normalment fuq post tax-xogħol inti timpjega xi ħadd u mbagħad provajtu għal sena, u mbagħad tajtu promotion, u mbagħad tajt veru tajjeb u tagħmlu stilla, eċetera. Hekk tiġri fid-dinja, mela aħna meta nimpjegaw xi ħadd li jmexxi l-pajjiż ma naħdmux hekk u allura qed tipprova tikkontrobilanċja billi tajt li jisma' veru Prim Ministru jkun però jkollu qudiemu naf Cabinet Secretary u Principal Permanent Secretary li jkunu kaddertitu fl-amministrazzjoni pubblika, fiċ-ċivil, eċetera, eċetera. Mela, da kull prinċipju tal-Kostituzzjoni. Issa. Fil-90s daħlet din ir-regola li kienet tajt ara. Fis-segretarjati tal-ministri, jiġifieri n-nies li ġorru l-karti l-ministru li tuħ parir, li qed jaħdmu miegħu intimament. All right? Mela, għandek il-permanent secretary u dipartimenti, eccetera, ma permanenti. Pero da l-ministru li jidħolu joħroġ ma' elezzjoni u meta jkaċċih il-Prim Ministru, jista' jkollu 2-3 minn nies miegħu illi jafdhom li jidħlu miegħu li jħorġu miegħu. Dawn m'hemmx rabta, il-gvern mhux obbligat jibqa' jimpjegahom, meta jispiċċa l-Ministru irridu jitilqu miegħu. Però jkun jista' jdaħħalhom miegħu. U allura nżammet din il-linja separata minn daw il-persons of trust u l-amministrazzjoni pubblika. L-amministrazzjoni pubblika baqgħet interament hemmhekk xorta. Ġifieri il-reġa' kienet biex assistita minn nista li jorbitaw il-Ministru. Daw jassistu lill-Ministru. Daw jassistu lill-Ministru. Il-Ministru qed jagħti direttiva politika lill-amministrazzjoni pubblika u l-amministrazzjoni pubblika taħdem fir-rispett tal-Kostituzzjoni. Tant fir-rispett tal-Kostituzzjoni li hemm rwol fil-Kostituzzjoni li huwa s-segretarju permanenti, il-Chief Civil Servant f'kull Ministru. Illi dawn il-Labour Party fil-Gvern kien waqaf jaħtarhom. U il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern wara l-87 reġa' beda jaħtarhom. Reġa' beda jitella dan ir-rank. Ejja ngħidulhom it-3-star generals dawn sewwa. Mela. Jiena bejn 94 u 96 fuq bażi part-time, u mbagħad bejn 99 u 2013
kont wieħed minn daw in-nies illi jkunu qed jaħdmu f'segretarjat. Wieħed minn 3-4 li jintgħażlu minn barra. Il-mod kif niġu appuntati kien pubbliku, il-kontratti tagħna kienu pubbliċi, kienu fil-Parlament, il-pagi li pubbliku ġifieri kienu fil-Parlament, il-kontratti tagħna kienu fil-Parlament, il-pagi li konna nitħallsu l-allowances kienu fil-Parlament, kulħadd kien ikun jaf bihom, kemm hemm, min huma, kienu kollox trasparenti. U ġurnalisti kellhom aċċess għal. Assolutament, kienu pubbliċi fil-Parlament, kienu public record. U naturalment meta ġifieri jinnaf ma' kull elezzjoni kon nispiċċa bla xogħol. Mbagħad il-Partit Nazzjonalista jerġa' l-elezzjoni xaħat forsi kien iċempillek. U kien iċempilli, kien jgħidli tidħol fil-staff tiegħi u kont fuq l-istaff ta' Defense Academy. Fil-94 kont fuq l-istaff ta' Job Tyler Savona u wara 2000 kont fuq l-istaff ta' Ostingat. Kemm dom ma' Ostingat? 13 sena, mid 2000 sa 2013. 13 sena naqsin ftit, 12 sena fuq. Issa, kif tela il-Labour Party fil-gvern fil-2013, l-ewwel ħaġa li jagħmel qabel ħatar il-ministri. Joseph Muscat Prim-Ministru għadu ma ħatarx il-ministri. Talab ir-reżenja ta' segretarji permanenti. U kaċċihom kollha barra 2 u 3. Mela qataras l-amministrazzjoni pubblika li suppost tassigura kontinwità minn gvern għal ieħor. Qabel ħatar il-ministri tiegħu. Meta tela Sant, kien għamel l-istess ħaġa? Kien għamel fuq il-kap ta' ċivil. Kien għamilha għal kap ta' ċivil. Il-kap ta' ċivil net kien J.R. Grima keċċieħ, jew sfurzaħ biex jitlaq, irreplacjah, u mbagħad fil-fatt J.R. Grima kien fittex il-gvern, kien rebaħ, kien ħa kumpens u kien reinstated minn Defense Academy. Il-permanent secretaries l-oħra ma kienx għamel hekk. Joseph Muscat keċċihom kollha, ħlef xi 2 u 3. Ir-replacjahom, u mbagħad daħlu l-ministri, u mbagħad naturalment kien mistenni li sa jkollu nies bħalma kellu l-gvern ta' qablu illi jkunu ta' fiduċja tiegħu fil-ministeri, fis-segretarjati, però dawn minn 2-3 ta' kull ministeru ħadd ma jaf min huma, ħadd ma jaf kemm jitħallsu. Il-kuntratti huma segreti u miċħuda anki fuq Freedom of Information Requests. U minn stejjem li rajt f'rapporti tal-Greko, tal-Konsil tal-Ewropa, hemm fuq 700 minnhom. Melissa, x'għamilna? Għandna amministrazzjoni pubblika. Biex itina kuntest, però fi żmien 30. U sa 700. Fuq 700 u dan huwa stima magħmula mill-Greko li huma stess jgħidu maħniex ċerti minna għax il-gvern jirrifjuta li jagħti n-numru sew. Spiega l-nis Greko minn huma? Hija l-grupp tal-pajjiżi tal-Kunsil tal-Ewropa li jieħdu terms jimmonitorjaw il-xulxin kontra korruzzjoni. U daw jagħmlu rapport fuq kull pajjiż kull 5 snin, u għamlu rapport fuq Malta. Daw il-Greko li qalu li l-korruzzjoni tiswejna xi 700 miljun fis-sena. Le naħseb tikkwota xi studju ieħor, mhux dik it-tip ta' stima. Dawn jgħidulek isma' hawnhekk għandu jkollok kodiċi ta' etika. Hawnhekk irid ikollok ma tistax tabbuża b'dan mod u tdaħħal 700 person of trust, għandu jkun hemm trasparenza meta tagħmilha. Mela dawn effettivament ħolqu klassi ta' amministraturi fuq l-amministrazzjoni pubblika. Allora, waqt li l-ħatriet tal-persons of trust fi żmien nazzjonalisti, poġġu hekk fi żmien meta kont maħtudin, tista' tikkritikah bħala kompromess mal-intenzjoni tal-Kostituzzjoni. Alright, u allura perikolus. Għaliex per eżempju jibbajpassja il-mod kif jinħatru n-nies fil-gvern. Biex inti tkun impjegat tal-gvern, tittamil l-eżami, jew tittapplika proċess, ikun hemm il-Public Service Commission li suppost indipendenti mill-gvern, person of trust, taqbdu u tpoġġihem. Alright? Jiġifieri jiena naħseb li huwa leġittimu tikkritika il-ħatra bħal tiegħi. U d-difiża dak iż-żmien qatt ma kienet kontroversjali, ġifieri qatt ma smajt xi deputat tal-Labour Party għajt ma missux ikollok segretarju miegħek li tażlu int. Naħseb qatt ma kienx, però naħseb li hija leġittimu tikkritika. Però ma għandek 30 ruħ ma 12 il-Ministru. Għawt għandek 700 għandek amministrazzjoni pubblika shadow, alternattiva. Mbagħad kif spiċċajna, x'mbagħad tirrealizza. Mbagħad spiċċajna nagħtu paga tal-gvern l-propagandist fuq il-television station tal-partit fil-gvern. Biex il-partit fil-gvern ma jkollux għalfej jħallsu paga. Mbagħad jidħlu elementi, mhux biss allura dawk
li semmejtlek li l-Kostituzzjoni trid, imma jitlu elementi oħra li huma nfir f'demokrazija. F'demokrazija trid li l-partiti politiċi kollhom equal playing field. Illi min il-partit fil-gvern, meta jittersaq l-elezzjoni, joffri ruħu bħala partit ieħor, mhux bħala partit li għandu xi privileġġi li jista' juża t-taxxi tal-pubbliku biex jeżerċita propaganda. Ġifieri, jekk ħan nitkellmu b'mod assolut, iva, jiena naħseb ħatrit bħal tiegħi hemm raġuni għalfejn toġġezzjona lihom. Però il-periklu tal-ħatra ta' xi ħadd bħali, jekk taħtar 30 bħali ma' 10,000 impjegat tal-gvern huwa mod. Jekk taħtar 1,000 huwa mod ieħor. Naqblu, però nixtieq dal-ispunt naħseb huwa spunt importanti huwa wieħed kulturali, so huwa bla dubju il-korruzzjoni inġiba mhux korretta fil-ħajja pubblika ma sabux l-ewl tagħhom fil-fenomenu Joseph Muscat. Anzi probabbli il-verità li Joseph Muscat sa pjuttost art fertili fejn hu kellu awdaċità ikbar minn ħadd ieħor u xi wħud ta' madwaru. Jizraw aktar zerrija nefasta f'din l-art fertili u b'varjetà dejjem ikbar. Però mill-ottika tiegħi il-Partit Nazzjonalista fi żmien tiegħu bir-riedni tal-pajjiż fidejh ftit għamel biex l-elettorat pereżempju fuq il-korruzzjoni ma jekwifokax hawnhekk ma nilagħbux. U aktar minn hekk, ma tantx ikolli simpatija jien, per eżempju, daw l-uħud ġeneralment partitarji nazzjonalisti li jesprimu dil-eżasperazzjoni għall-elettorat li ma jipreġġax il-korrettezza fil-ħajja pubblika, li ma jifimx li meta tajt korruzzjoni ġifieri kważi letteralment ċata taħħallek idu fil-but tiegħek. Insal kważi, Eżatt. Imma il-punt huwa li daw l-uħud li militaw fil-Partit Nazzjonalista u issa jesprimu dell-eżasperazzjoni biex jerfaw ħafna mill-ħtija fis-sens li daw ħafna minn dal-elettorat ġie edukat taħt amministrazzjoni nazzjonalista, taħt amministrazzjoni nazzjonalista u nżid ukoll li anke minn ħafna daw in-nies, ħafna daw id-deputati li ħafna minna spiex ta' nikkritikawhom jew għax mhumiex kompetenti, jew għax huma korrotti, jew għax huma blażinsla, eċetera, eċetera. Ukoll huma prodott għal maġġor parti tagħhom ta' edukazzjoni nazzjonalista, ta' kultura li kienet qed titrawhem minn amministrazzjoni nazzjonalista. Allura spiex ta' meta nisma' dal-lamenting hekk għax il-poplu ma jifhimx għax il-poplu għadu lura għandna inti ma mexxejtux il-qudiem. Żgur tista' tagħmel indictment sotu serju ħafna għal falliment tal-edukazzjoni. Żgur. L-laċ mhux biss etiku ma kulturali u intellettwali. Ma rridx nobot nmaqdar il-niesi, ġifieri meta maqdar il-niesi maqdar li l-nifsi u ma rridx nagħmel tabir. Għalfejn nobot maqdar il-niesek. Fis-sens għax il-ħtija kollettiva hija atroċità, ġifieri bil-ġeneralizzazzjoni hija l-inqas ħaġa informattiva possibbli. Tista' tkun speċifiku jekk trid biex ma nkunux. Ninsiblek ignorant u nippontaħħulek. Probabbilment qegħdin fil-comments ta' taħden il-video bħalissa tilajn wieħed. U ngħidlek għal dawet ngħid. U jkun speċifiku ħafna. Imma, ġifieri żgur tista' tagħmel indictment għalhekk. Ara, jiena meta kont żgħir iddeċidejt fl-ewwel elezzjoni u kull elezzjoni minn dik nagħlaw, però żgur fl-ewwel elezzjoni li nissapporta l-Partit Nazzjonalista li ma kienx il-partit naturali tiegħi għax ma trabbejtx minn hemm għaliex ideoloġikament qalbi tħares li xelluk.
minħabba l-Ewropa u kont nara l-Edi Fenekadami jagħmel l-argumenti tajbin fuq l-Ewropa. Però meta Edi Fenekadami kien jitkellem kull ġiex versi fuq il-bżonn tal-valuri, fuq li rridu nżommu l-valuri, kont ngħid id-divorzju, ridna mmorru l-qudies, kuljum da ġenerazzjoni appartieni għaliha. U fil-verità waħda jidħol mill-oħra joħroġ, ġifieri kulħadd meta fil-politika tażel dak li jogħġbok sewwa, jiena niftakru darba fin-1995 mass meeting tal-indipendenza. Għada tidħol il-VAT. U kont tara is-sens tar-relazzjoni tan-nies mal-partit tagħhom kien hemm il-bruda fin-95 sewwa, ġej l-elezzjoni tan-96. U niftakar l-Edi Fenekadami fil-mass meeting tal-indipendenza fuq il-Fosos, meta jitkellem fuq, għuma tan-nik tal-Labor, għatti ċabċab uħu pjaċir, meta jitkellem illi kull wieħed waħda minna għandu dmir li jħallas it-taxxa, għandu dmir li jinsisti għall-irċevuta, illi meta il-Labor Party u Alfred Santu sħabu jgħatulkom jarmu il-dishwasher, il-cash register, tradixxu l-valuri importanti. U jini għat fil-folla, nisma' nħalsu t-taxxa. Il-messaġġ tal-valuri ma kienx jidħol, ma kienx jinżel, kien jitqies bħala xi ħaġa antikwata. Kien jitqies bħala xi ħaġa ta' wieħed xieħ raġel tal-familja konvenzjonali, reliġjuż b'mod konvenzjonali u hemm distakk bejnu u l-udjenza tiegħu li tammiraħ għal ħafna affarijiet, fil-każ tiegħi kienet il-Missjoni Ewropea, imma tinjoraħ fuq l-argument tal-valuri. Pero l-lum inħares lura l-dak li kienet jgħid bħal proverbjali ju it-tifel li jiftakar il-pritki ta' missieru. U jgħid ma konx natikas il-paw ma kellu raġun. Il-verità kien qed jibki it-telf kollettiv ta' sens ta' tajjeb u ħażin. Illi il-materjalizmu, illi ġab il-Partit Nazzjonalista. Niftakar il-posters fin-1992, it-tema tal-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista fin-92, kienet l-għażla. Kienet it-troli mimli ikel ta' għażla differenti. Il-Partit Laburista fin-1992, il-kampanja tiegħu kienet għal-paċi u l-progress. Kienet ħaġa vaga, ideoloġika, kważi li iktar qed nivvutaw għal Vant Nofsani u għall-intafada milli qed nivvutaw għall-gvern. U l-Partit Nazzjonalista kienet jikkampanja fin-1992 dik l-elezzjoni li rebaħ b'saħħtu ħafna, aħna ntuk iċ-ċikkulata li trid. Ivvota lilna aħna ntuk it-toothpaste li trid. Imma Edi Fenekadami qed naraħ ukoll jitkellem qed jilmenta minn dil-tmermir tas-sens ta' komunità, tas-sens ta' obbligu, tas-sens ta' dmir. Tas-sens li inti wise guy għax irnexxi l-aktività taxxa. Ġifieri li qed li fl-apiċi tal-partit kien hemm persuna li kienet milli qed inti pjuttost viżjonarja li qed tifhem isma' fil-waqt li qed nimxu l-qudiem qed ninsow warajna ċertu valuri li kien hemm ġifieri dik hija l-fażi tiegħi, ġifieri jiena antifaxxista. Pero anki ċertu valuri konservattivi naħseb nitilfuha meta our peril bħal valuri marxisti, il-valuri marxisti fuq solidarjetà u l-inklużjoni. Però il-valur konservattiv li mhux il-bidem mhux bil-ħobż biss jgħix. U li kull dritt għandu dmir memus li hemm li t-taxxa hija xi ħaġa tajba. Li t-taxxa hija l-mod kif aħna nkunu ċiviltà. Illi mhux minnu laqwa jħawwel, imma minnu laqwa jgħin u jikkontribwixxi l-iktar. U naħseb ma smajniex biżejjed, ġifieri żgur ma konniex qed nagħtu każ. F'xi punt intilfet żgur. F'xi punt intlifna f'materjaliżmu illi spiċċa. U jien ma nafx daw l-akkaniti li qed issemmi inti, però ħanitkellem fuq l-akkaniżmu tiegħi. Li din hija xi ħaġa li ma kontx naħseb ħafna fuqha meta kelli 20 sena jew 30 sena u kont uffiċjal tal-gvern. Naħseb fuq llum għax wasalt f'dal istadju f'ħajti. Illi ngħid għandna l-flus jiġġustifikaw kollox. Illi sakemm int qed taqla iktar dak li tagħmel biex tasal hemm u l-min taffeġ biex tasal hemm u l-min tisraq u tfotti biex tasal hemm,
huwa dejjem ġustifikat. Illi inti tajt li fl-aħħar tas-sena irnexxielek tħallas mortgage biex ikollok jinnaf post ieħor fejn tikrih il-ħadd ieħor. U biex affordi għajtu dak xejt fit-taxxa. U taħseb li għamil sew għax għat-tfal, għax għal-familja, għax għal-ġid qed nagħmel. Dawn huma l-valuri tal-mafja, dawn huma l-wise guys. Illi it-tajjeb u l-ħażin huwa ġustifikat minn kemm iġib lili. U ħaniftem, u meta tajt li qed tagħmel affarijiet tat-tfal, u meta tajt li qed tagħmel affarijiet tal-familja, fil-verità li qed tagħmel bħal Michael Corleone, u ġifieri qed tipprova tiġġustifika dak li qed tagħmel għalik innifsek. Qed tiġġib it-tfal skuża tiegħek. Qed tajt ħalli legat, imma biex tgħix fih inti issa legat qed tagħmlu. Dak li qed tisraq u dak li qed tfotti qed tagħmlu għax titgawdi int. Però jiena niltaqa' ma' nies li pereżempju ma jitkellmux fuq l-affarijiet li nitkellmu fuqhom jiena u inti jgħidu li jiena nalaħal m'għandix it-tfal, m'għandix il-familja, rid noqgħod attent għall-familja, rid noqgħod attent għall-impjieg, eċetera, eċetera. U dar romantiċiżmu tal-familja naħseb illum il-ġurnata biex aktar intensa meta tikkunsidra li hemm ħafna inħawi fis-soċjetà tagħna fejn il-valur tal-familja qed jintilef ukoll. Allura inti meta tħoss li qed tagħmel ċertu affarijiet tal-familja, ċertu sagrifiċċji qed timmuta ruħek, qed tillimita ruħek, m'intix qed issus wara l-modija etika li tixtieq b'sagrifiċċju għat-tfal, faċli li tinganna lilek innifsek li inti qed tagħmel xi ħaġa nobli, jiġri faċli li ġenwinament qed jgħidilek dik il-ħaġa jemmina li mhux qed jipprova jostor ix-xewqiet protagonisti tiegħu wara t-tfal li vera jaħseb li hu qed ikun raġel sew. Jiena nara short-sightedness. Jiena mhux se nikkritika l-ħadd. Ma tajb niddibattu għal ħa nitkellem ftit fuq innifsi. Aħna maħna mċaħdin minn xejn. Mhux ma rridx nagħti l-impressjoni li jien xi ħadd imċaħħad jew xi ħadd li nieqes minn xi ħaġa, ġifieri dan huma sagrifiċi middle class ħanajtek. Ġifieri ma niġux f'punt fejn ngħidu mhux se naslu fl-aħħar tax-xahar għax il-mara tiegħi taqla ħasew biex ngħid kollox. U allura l-għażliet li nagħmlu xorta huma fil-parametru ta' ħajja konda. Jiġifieri ma rridx nippreżenta ruħi bħala xi forma ta' Franġiskani jew bħala xi forma ta' eroj. Minix. Imma jekk saqsini li xi rrid għat-tfal tiegħi, jiena wkoll santik risposta egoista. Jiena ma rridx gratitudni għal materjalità sakemm il-bżonnijiet tagħhom ma sadisfatti u allura fil-hierarchy of needs speċi. Moqdija. Għandhom skola tajba, li għandhom bżonn għandhom computer, PlayStation, etc. Jien li rrid għal gratification tiegħi hija l-ammirazzjoni tagħhom. I want to earn their admiration. Jien irrid inkun il-papa illi mhux nkun hero għal xejn hu ġifieri, mhux se nerbaħ medalji olimpiċi, mhux se nkun rockstar, mhux se nkun xi avukat prima x'qasin avukat, nixtieq li nkun eċċellenti f'xi ħaġa. Nixtieq u jekk ħanajdu kollox għax jiena missieri ġifieri, s-subin tiegħi nħobbhom ħafna, però it-tifla żgħira, jekk it-tifla żgħira naf li tkun fl-udjenza ma qed nagħmel meeting protesta l-belt u hemm ħafna nies u qed nitkellem u qed ngħid eċetera, eċetera. F'moħħi tkun hemm li tajt li tiftakar li kienet hemm u li tajt il-pamel xi ħaġa sew. Ġifieri anki jien ma rridx nagħti l-impressjoni li this is selfless, hemm gratification fiha. Il-ġit li tagħti l-ħaddieħor huwa eżerċizzju ta' egoizmu. Jien naqbel biha speċa hemm ħafna sfumaturi fej jispeċa aħna qegħdin ġo Venn diagram iċ-ċirku tiegħek u ċ-ċirku tiegħi jisporġu ħafna fuq xulxin. Naħseb l-ikbar kompliment li qatt tista' tagħti. Le ma huwa ġenwin ġifieri. Din it-tama li t-tfal tiegħi jikbru jgħidu alla missieri ma laqx għalqhom. Missieri fucking stood for something and that is for me
biex jina ħares lej missieru. Nammiraħ għal-fat li missier naf li kemm il-darba kellu l-opportunità li jalaqħal u jaġevola imma għatmaħada, men, għatmaħada. Issa biex tifimni iktar. Immaġina jkollok dil-konverzazzjoni, mux miħaj, jew ma tfal tiegħi. Immaġina jkollok dil-konverzazzjoni ma tfal ta' Defni. U ġili kelli. U għajdli, min sa jkun li ma jitlaqx kollox biex jgħid dil-inġustizja, jekk hemm xi ħaġa nista' nagħmlu xi indirizza, se nindirizza. Biex hija l-agħar inġustizzja possibbli. Mbagħad fuq bnatna iktar wiesa li nixtieq ukoll din doms li biex nartikola li nifsi ma vera sempliċi fil-fatt ma nafx għalfejn li nixtieq nagħti l-biċċa tiegħi biex is-soċjetà tinċentiva lil minu immotivat li jkun xi xorta ta' kontribut mhux lil ħallil. Però skaratterizzati bħala l-edewa tal-poplu. Li narrativa fucking perikolosa. Dik id-diffikultà tagħha. Ġifieri jiena niffiċerja fuq il-One Television. Ma noċ ta' però meta jpoġġuha fuq Facebook mbagħad titla' fuq tiegħi il-Facebook jgħidlek qed tissemma speċi. Jien naf 4-5 darbit fix-xahar. U biex jgħidu, mhux biex jgħidu x'att. Biex niġi cartoon figure. Jien waħda mill-iktar li ħatta hija. Għax nieħu min jaħseb illi min sa jiġi jgħidlek hawn. Jien ma ninkettx ma nagħtix każ ta' jien ninkett, biex inkunu ċari. Le, jien ninkett u nieħu għalija. Ġifieri. Kien hawn preżentatur ta' sensiela ta' programmi tal-BBC. Jagħmel travelogues da. U għamil travelog fuq il-Mediterran u għamil l-ewwel 10 minuti tas-sensiela kienet fuq Malta. U jien kont il-host tiegħu waqt li kien Malta da. U ħadtu jara l-birgu, s-sabiħ u hekk, eċetera. Però ħadtu l-bidnija. Għatlu di Malta wkoll. Għatlu għara kemm isawieħa. Għara il-vallata kemm isawieħa. Għatlu hawnhekk ilu sena u nofs, kien jisu Bejrut. Għatlu f'dil-ġenna tajru mara. Għatlu x'kienet ġurnalista. U Super One feature screenshot tiegħi il-bidnija nurieħ taħt il-headline Manuel Delija jmexxi kampanja kontra Malta fuq il-BBC. U għalkemm mhux wieħed jiġifieri l-besta kavallieru bis-salib ta' Malta jħabbat sidru xejn il-bandiera mhux wieħed minn dawk. Però Inħossa meta tgħid li traditur. U l-effett intenzjonat ta' min jagħmilha dik. U li jgħidlek darba di ma nagħmilix. Super One jerġgħu jgħidu ili. U jikdeb min jgħidlek li jridu ma jridx, ma jaħsibx dik il-ħaġa. Le konsiderazzjoni tagħmilha dejjem. Jikdeb min jgħidlek illi ma jridx jiġġieled kuljum biex ma jċensurax lilu nnifsu. U minix kapaċi naħlef minkejja l-intenzjonijiet tiegħi illi qatt ma ċensurajt li nnifsi, li qatt ma żammejt lura xatt min jaf kemm ituni fuq għadi. Mhux għax m'għandix raġun. Imma għax nibża. Ġifieri għax imbagħad tibda bl-iskreditazzjoni immedjatament tingħad dil-ħaġa, tiskantaw titnixxef kemm hawn nies li kapaċi jirrepetu, ġifieri l-metodoloġija Goebbelsiana ta' din il-ħaġa sakemm issir verità. Sakemm issir fuq il-sin kulħadd. U mbagħad meta tisħon, jiġifieri jien kont tifla ta' 8 snin fidi. U xi ħadd jgħarni fi triq. Il-mara tiegħi f'jum ir-Repubblika f'nofs il-Christmas shopping fit-13 ta' Diċembru, f'nofs Sadarjali. Tnejn min-nies jgħidu hekk. Marru fuq għajtuha daqtejn, itajru la t-telefon. Qudiem il-bini tal-qorti. B'miet ta' nies ħarsu. U mbikkem it-tifel tagħha. Ġifieri tqum filgħodu tgħid imma ma rridx medalja li qed nagħmel, mhux qed nippretendi premju. Ma ħaqni hekk jien. Ħaqni hekk. Ġifieri li jien sirt ladu, sirt traditur. Illi jien
sirt qed nagħmel ħsara lill-ajri, mentri jien dak li qed nagħmel għalmenu l-intenzjoni tiegħu li nagħmel ġid lill-ajri, naf li nista' ndejjaq il dak li jkun. Naċċetta li ndejjaq il dak li jkun. X'impedik milli tieħu rendekont tal-pajjiż soċjali, ambjentali, estetiku, morali, tal-linja taħtom hekk u tgħid il-konklużjoni ta' dis-somma u li inparpar lem. Mingħajr ma nwieġ sa nagħmel għada għax ma nafx. Jiena da xogħol bdejtu full-time, iddeċidejt li nagħmlu full-time. Jisu xi 3:30 ta' wara nofsinhar ta' 16 Ottubru 2017. Ġifieri, dikinhar illi qatlu l-Defni Caruana Galizja, li weġġani mhux l-istorbju tal-bomba, il-kwiet iwaħxek li kien hemm wara. Is-silenzju. Kien hawn il-biża. U dak is-silenzju ħassejt mir li nimlieħ. Issa dan ma jfissirx illi f'xi punt ħsibt illi kont kapaċi nilbeż żarbun taħ nibqa' miexi, illi b'xi mod nissostitwiha. U fil-fatt l-esperjenza tal-aħħar 4 snin juru illi l-fatt li qatt ma pretendejt li kont kapaċi, kelli raġun, ma kontx kapaċi. Minix kapaċi għax m'għandix is-sena tagħha, m'għandix l-esperjenza tagħha, m'għandix il-kuntatti tagħha, minix jien persuna oħra. But the problem with Defni Caruana Galizja, 3 ġimgħat qabel qatluha kienet there was only one of her. Dikinhar li qatluha, the problem with Defni Caruana Galizja was that there's none of her anymore. U iva, u ftit sens ta' servizz pubbliku, ġifieri dikinhar jien kont naħdem, kelli impjieg, kien impjieg imħallas tajjeb ħafna. X'kont tagħmel? Jiena kien ili ftit snin wara l-elezzjoni ta' 2013 naħdem ma' grupp ta' kumpaniji b'attività internazzjonali, dak iż-żmien partikolari kont naħdem fit-taqsima tas-software tagħhom. Dan u software li jintuża insomma minn operazzjonijiet komplikati aktarx fil-minjieri, dat tip ta' affarijiet. U l-iktar li kont naħdem kien in-Niġerja fejn kont naħdem ma' klient kbir ta' din il-kumpanija. Allura kont inqatta' ħafna żmien in-Niġerja. Wara l-elezzjoni ta' Ġunju ta' 2017, dik kienet l-ewwel elezzjoni mill-pubertà li ma kontx involut fiha. U kienet elezzjoni ftit manekienu, ġifieri, kien hemm dal-argument ta' politika onesta, korruzzjoni, tal-għajnejk għal-Panama Papers, kienet elezzjoni that sweeps you up, jekk għandek sens ta' kuxjenza pubblika. U I was going to explode, l-ewwel darba li m'inhiex involut. Jiena tajt dari kompletament l-politika dikinhar tal-elezzjoni ta' 2013. Il-ħadd wara nofsinhar, meta ngħaddu l-voti, ġi riżultat, jien kont kandidat, ġi riżultat tiegħi personali kien diżastruż, meritat. U għadt, alright, imla issa jien għamilt da xogħol għal 14 sena, għadha tibda l-fażi ġdida ta' ħajti. L-għada bdejt infitta xogħol u mbagħad bdejt naħdem ma' dil-kumpanija ftit ġranet wara. Però bdejt ġiet l-elezzjoni ta' Ġunju 2017, kolli ħafna xnajt, sort of, u bdejt nikteb fuq Facebook, u bdejt niblogja l-ewwel blog tiegħi, għax ktibt artiklu kien ta' 3000 kelma, u l-Facebook għalli 3000 kelma ma tellaħom loks. U saqsejt il-sieħbi kont naħdem kumpanija ta' software, għatlu għamilli blog, għatlu ħan ippubblika dal-artiklu, u pubblikaj dal-artiklu, għaktax biex naqra jien. Però ratu Defni Caruana Galizja xaħad batula. U tellatu fuq il-page tagħha. Issa dak kien it-tlieta ta' wara l-elezzjoni, kulħadd qed jistenna x'sa tajti fuq l-elezzjoni, għax għal ħafna nies bażikament kienet l-iktar karattru prominenti f'dik l-elezzjoni, u Joseph Muscat. U pubblikatu qalet jien kont se nikteb dal-artiklu, però issa m'għandix għalfejn niktbu għax inkiteb minn xi ħadd li kiteb dak li kont nikteb jien. Din hija l-analiżi li jien naħseb pjuttost korretta ta' għalfej il-PM. Partet nitċaġelsta telef l-elezzjoni. Tista' tina sommarju. Mela, hold that thought, ħalli nispiċċa fuq l-argument. Ikteb li sommarju fuq l-iskrin x'taf li għandi memorja ta' gold. Mela, f'24 sija rawh 56,000 ruħ dal-artiklu. Tikled ma jigo, ħad pjaċiku, ġifiri. Rawħ mux għax kien fuq il-blok ta' Defni, naturalment, ġifiri. Pero xorta ħad pjaċiku. Għallura bdejt nikteb jien naf 3 blogs fil-ġimgħa.
U f'dak iż-żmien bej għax qed niddiskutu kif tagħmel blog. U bej għax qed niddiskutu waqfet għalisu 3 ġimgħat ċar kienet taħdem fuq xi ħaġa oħra ħadet break. U allura hemmhekk kienet qed tixxerja miegħi l-esperjenza li tkun blogger. U mbagħad meta bdiet tikkritika lil Adrian Delija kif dawk li kienu qed jożannawha qabel l-elezzjoni f'daqqa waħda ridu jsalbuha, u allura kemm kienet iżolata. Hemmhekk kellna ħafna konverzazzjonijiet dak is-sajf. Jiġifieri kien ilha nafha minn 90 naħseb li tqajna xi 93, 94. Però sirt nafa 3 xhur qabel mietet. U kienet speċi qed tittikdi l-idea, tajjeb li ħadd ibblogja, però ħjer tkun tafa xi ġdieħ libni speċi. Mentoring, bażikament. U fiex wissietek toqgħod attent? Lesti ruħek li jekk ħatamil da xogħol sew sa titlef il-ħbib. U sa tagħmel l-edewwa. Lift? Użgur. L-iktar mbagħad wara li mieteti u bdejt nesplora iktar u bdejt analogija li kien għamel Peter żewġa xi xahar wara li mietet diskors li smajtu jagħmel Strasburgu jisek tara xi ħaġa fuq dirajk u tħokka u iktar ma tħokka iktar tikrieħ iktar tinten. Imma dikinhar li mietet wara li stejqirt mill-bikja ktibt artiklu sija wara li smajt li mietet, ktibt artiklu ieħor sija wara, ktibt artiklu ieħor satej wara, u qed nikteb. U minna realizza, u mbagħad wara ħares l-għada u fejn kien ikolli 300 ruħ jitlu fil-blog kuljum. Daħlu 25,000. U allura jisni nofsi mbuttajt li nifsi fija il-ħaġa, u nofsi nġbit fija, I was sucked into it. Xi ħaġa oħra li ġrat dik il-ġimgħa. Ġew ġurnalisti minn dinja kollha bil-mikrofon f'idejhom jippruvaw saqsu, isma' dan ħsibni pajjiż tal-holidays u kif ittir ġurnalista ġo karozza bomba. U ma tantx kien hemm nies available li wieġbu. U jiena kif naħseb it-realizza ġifieri mistoqsija tin l-opportunità li naħseb. Dak li tistaqsini inti jipprovoka fiha ħsieb u allura hija opportunità li nfittixa. U minn hemm ukoll bdew relazzjonijiet allura ma' ġurnalisti li kellhom bżonn għajnuna fuq ix-xogħol tagħhom f'Malta. U għadt li mallem tiegħi isma' mhux reġa' sejjer Niġerja, mhux reġa' dieħel għax-xogħol. Ma kienx hemm il-ħsieb li issir xi ħaġa permanenti. Il-blog kif tiffinanzjah? Ħankun ċari, ġifieri mhuwiex it's not a profitable activity, pero l-ispejjeż tiegħu jitħallsu minn subscribers u donors, ġifieri dak li kun jagħti donazzjoni, ġifieri hemm Google Ads li ġibu jinnaf ma' 300 euro fix-xahar, però ma naċċettax pubbliċità fuqu. U hemm donors l-ispejjeż nkoprihom speċi u nbqaddej. Però mhijiex għażla finanzjarja, mhijiex għażla ekonomika, żgur. Hija għażla kważi vokazzjonali. U id-donors huma pubbliċi? Le, qatt ma pubblikajthom, qatt ma kelli donor li tani iktar minn jiena 500 euro ġifieri, u normalment ikunu donors li għatu 495 fix-xahar. Għandek PayPal. Imma kif wieħed jista' jagħti kontribut? Fuq il-website hemm donate PayPal. U bil-għaw terġa' tiġġedded hekk kull xahar jew tista' tagħmel subscription tiġġedded kull xahar hemm min jagħmilha. U hemm min jibgħat donation jgħid ħanna bad 50 euros. U jagħmel one-time donation. U jagħmel one-time donation. Hekk tiġi finanzjata. Issa, il-mistoqsija tiegħek li parkjajtlek u dispjaċini li kienet fuq l-analiżi tal-elezzjoni ta' 2017. Eżatt. Jiena hemmhekk għad tisma' in-nies illi ħarġu fil-pubbliku fit-2013 jgħidu jiena votajt nazzjonalist fl-modi, però issa ħan endorsi għal Joseph Muscat because it's time for change. Dan huwa bniedem frisk, eċitanti, you know. Dawn in-nies fit-2017, they deserted Joseph Muscat. U stħaw, mhux tal-li stħaw, ikunu assoċjati mal-Labour Party,
ridu jinżawa dik l-assoċjazzjoni u pubblikament qalu jien sa nivvota lill-Partit Nazzjonalista, mhux għax għandi xi ammirazzjoni kbira l-Partit Nazzjonalista, imma ma jistax ikun mhux sew illi aħna bħala votanti nikkonfermaw lill-gvern illi f'da sentejn qabad f'dal-gideb kollu, f'dal-korruzzjoni kollha, u qaluha pubblikament. U din tat a false sense of security. Il-Partit Nazzjonalista beda jgħid ismani, jekk kien hemm wave lil minna fit-2013. Daw l-istess nies li qalu li sajt il-una fit-2013 u tal-una u sa daw jgħidu li ġejjin għandna. Jekk kien hemm dissens ta' fimni, forsi nerpuha, jew jekk nitilfuha forsi għalmenu Distak żgħir u allura il-gvern ikun naqra iktar imliġġem, nkun nistgħu nikkontribwixxu naqra iktar, eċetera, eċetera. Però jiena argumentajt li l-Partit Nazzjonalista mhux dik l-elezzjoni biss imma kien ilu minn 1996 b'għodu ieħor jitlef il-kapaċità tradizzjonali ta' mass party illi jimmobilizza u li jikkomunika u li jassorbi l-informazzjoni fuq il-livell ta' triq. Il-Partit Nazzjonalista rebaħ l-argument fit-2017 mal-press, il-ġurnalisti fit-2013 jenna fl-atmosfera fil-newsroom ta' Times kienu kollha Joseph Muscat was their darling. Fit-2017 daw kollha l-argument il-Partit Nazzjonalista rebħu magħhom, Joseph Muscat titlaq. Però f'Malta ma tiddeċidix it-Times min jirbaħ l-elezzjoni. Però meta kont nazzjonalist u taqra t-Times fit-2013, kont daw ma jniżlunix. U fit-2017 kont taqra u tajt erbaħnihom lura. All right, magħna daw. Però mhux it-Times tiddeċidi l-elezzjoni hija deċiża from the ground up. Issa hemm xi ħaġa li hija ġenerali għal mass parties. X'inhu ma mass parties? Mass parties huma tradizzjonalment daw kienu oriġinalment il-Partiti Soċjalisti, sewwa li huma mibnija minn grassroots il fuq. U li allura daw il-mod kif jorganizzaw lil nufushom l-elezzjoni huwa billi joħorġu lin-nies. Billi inti tidħol fil-micro issues fis-salott ta' kulħadd. Din mhux argument ta' house visits għax da interazzjoni ta' 5 minuti. L-argument li inti taf Mrs. Borch xi trid u x'qed tidejjaqa u what her complaint is. Biex tagħmel hekk għandek infrastruttura sovjetika ta' komunikazzjoni, street leaders, parish leaders, district leaders, illi jibqgħu jitilgħu l-fuq li għandek din l-interazzjoni. Tajjeb ħażin mhux qed nidħol fil-meritu, però il-Partit Nazzjonalista fis-snin 70 bena tight ship fuq din il-ħaġa kien on the ball. Hemm xi ħaġa oħra wkoll li eċċezzjonalment il-mass parties Maltin illi ma ssibhomx demokrazija oħra effettivament biex jerbħu xi ħaġa irridu jikkonvinċu iktar minn nofs il-popolazzjoni biex tivvutalu. Il-Partit Nazzjonalista kemm hu distakkat mill-Partit Laburista lura. Huwa t-tieni l-ikbar ras għal ras partit politiku fl-Ewropa Demokratika. Għax ma l-unika partit li għabes il-35% fl-Ewropa, l-unika partit ikbar minnu proporzjonalment fl-Ewropa kollha huwa l-Labour Party. Żewġ partiti politiċi Maltin, l-esklusività li għandhom fuq il-mobilitazzjoni li għandhom hija bla preċedent. Jiġifieri kieku l-Partit Nazzjonalista l-mod kif inhu organizzat qed immexxi l-elezzjonijiet il-Ġermanja u jqum fil-għodu jgħid għandi 32% wieġbu f'survey illi kieku jivvotawli. Din. Għażanna fejn naħdmu daw. Nistennew l-elezzjoni għax sankaxkru kull mem. Però għaw 32% dak għaz bdejtu. Għaw 50% li huwa numru inkredibbli. L-effiċjenza tal-mobilitizzazzjoni tiegħek trid tkun Rolls-Royce. Rolls-Royce. Issa, il-Partit Nazzjonalista fil-gvern kellu antipatija, mhux kulħadd, però kellu antipatija u jiena naħseb hija antipatija tajba għal klientelizmu. Din tismaħħa from the flip side. Min nies li jgħidulek in-nies tagħna ma jaqduhomx itwom bis-sieq. Ara l-Labor kemm jaqduhom in-nies tagħhom. All right? Mela
Din l-iskumdità tal-interazzjoni, ma inti tirranġixxi mal-elettorat. U mhux qed titkellem fuq policy, fuq kif kemm żazzidu t-taxxi biex niftħu sptar ġdid, ma rridux jitkellmu fuq hekk, daw rridu jitkellmu fuq il-permess. Rajt daw rridu jitkellmu fuq solar ieħor, daw rridu jitkellmu fuq xi rrid jien, x'tan nieħu jien. Rajt il-Partit Nazzjonalista dik relazzjoni dejjem iktar skontu minna u din l-infrastruttura terriet. Partit Laburista Sab vakum. u melieħ. Melieħ dak il-vakum għax il-Partit Laburista. Klientelizmu dejjem huwa element tal-politika Maltija. Partit Laburista istituzzjonalizzaħ. Għamel il-vot tranzazzjoni. Ivvutali un tik li trid. Ivvutali un tik li trid. Ejja ma nitkellmux fuq abjad u iswed, sa ssib kemm Alla eżempji ta' dawn iċ-ċirkostanzi jiġru fil-Partit Nazzjonalista, jiġru fil-istorja fil-Partit Nazzjonalista biex jipprova jirbaħ l-elezzjoni. Right? Minix ta' subajja fħalqi. Kif qed ngħidu speċjali din hija kultura perpetwata. Minix ta' subajja fħalqi, però l-ekwivalenza di l-idea anki n-nazzjonalisti kienu korrotti, anki n-nazzjonalisti kienu jagħtu indulġenza l-klientelizmu. Din l-ekwivalenza falsa hija l-mod kif ma nikkonfrontawx il-bassezzi li l-ħaqna. U ma nibdewx infuqu minnhom. Naħseb li biex ta' mhux negabbli li qed tgħid li m'hemmx ekwivalenza fis-sens li dak l-affarijiet li rajnu ma bla preċedent, però naħseb li importanti għall-elettorat biex jifhem biex forsi jerġa' jibda jafda il-Partit Nazzjonalista li l-Partit Nazzjonalista jifhem li minkejja li forsi mhumiex qegħdin fil-quċċata tas-sellun mingħajr l-ewwel 3 skaluni. Inti ma tasalx. Jiena mhux jagħtaw biex nirrakkomanda l-Partit Nazzjonalista lil ħadd. Jiġi xi ħadd mill-Partit Nazzjonalista u jirrakkomandaw. Jien jagħtaw biex ngħid hekk. Jien jagħtaw biex ngħid. Waħda, għandna kultura antika fil-tradizzjonijiet politiċi tagħna li naraw il-politika bħala tranzazzjoni individwali, għandna kultura ta' tolleranza għal korruzzjoni u il-korruzzjoni tiġri u ġrat. Waħda. It-tieni, l-eċċessi li l-ħaqna m'għandhomx jgħidulna ejja nerġgħu lura għalfejn il-korruzzjoni ma kienx daqshekk ma kienet daqshekk. Ejja nirrealizzaw li l-ewwel ħaġa li rridu nfejqu hija t-tolleranza tagħna għaliha. Jien niftakar linja li kienet tuża Tifni Karunga Galizja. Kienet tgħid corruption is not particular to Malta. You'll find corruption anywhere at any level. What's particular to Malta is that our attitude to corruption is corrupt. Nammirawa, infittxuha, irriduha, nivvotaw il-min wedilna. Irridu ministru korrott, ħalli jekk kolli bżonn xi ħaġa għandak immur. Sajm il-Busuttil werwirhom lin-nies. Għax jgħidu da politika onesta, se kolli bżonn pjaċir għandha żammur jien. Għażaj batni nixxejje. Jena mhux il-dar rrid, jiena rrid il-dak mhux għax jogħġobni x'għamel ta'. Ma jrid il-Konrad Mizzi. Għax dak jekk ngħidlu isma' irranġali u jgħidlek m'għandekx dritt għaliha, ngħidlu tiegħi sa tara. Int mort tagħmel flus il-Panama, tiegħi sa tara. Jien il-dak irrid Ministru. Mela allura kritika l-Konrad Mizzi, mhux nikkritika, rrid nara l-Konrad Mizzi imressaq l-qorti. Għalix ma nistax nifhem kif mhux, ma diskussjoni forsi li tittaqbad. Iva, jiena il-funzjoni tiegħi wkoll hija li nikkritika l-attitudni li tagħmel Konrad Mizzi bħala xi ħaġa li tammira, jiena niftakar. U tiftakar intu wkoll. Konrad Mizzi resigns in disgrace. Joseph Muscat qiegħed fl-aħħar f'Novembru ta' 2019, naħseb 27 kien jekk mhux sejjer żball. All right? U sejf l-aħħar attentat li salva ġiltu politikament Joseph Muscat jarmi lil Konrad Mizzi. Right? U Konrad Mizzi jirreżenja, kien ilu jiddefendih, kien ilna nafu bil-Panama Papers, minn frar kitbet defni frar jew Marzu ta' 2016. 2019 jarmih il-Konrad Mizzi u jirreżenja. Aħna qed nipprotestaw fit-toroq. Tiġi organizzata shadow protest. Il-Mailand, il-Ħamrun, jinġabru n-nies biex japporġjaw il-Joseph Muscat. U jmur Konrad Mizzi fil-pjazza u jinġabar fuq l-idej. Eroj. Issa ħanajdlek kollox. Jien għandi affarijiet fuq il-kuxjenza tiegħi ta'.
Jien għandi affarijiet fuq il-kuxjenza tiegħi u ħanajdlek x'inhuma l-affarijiet fuq il-kuxjenza tiegħi. L-elezzjoni ta' 2008. Nara fuq it-television lil Jeffrey Policino Orlando jibki għax hu l-vittma tal-gideb fuqu li qed jagħmillu Alfred Sant. U ngħid miskin nara x'għamlulu. U kieku kien fuq id-distret tiegħi kont nivvutalu. Kont nerfgħu fuq l-idej. Mbagħad niftakar Ma kont taf li. x'kont naf? Kont naf li qed dak jgħidli. kienet jagħmel. Kont naf li qed jgħid u li qed jgħid Alfred Sant. Hemm distinzjoni però bej iż-żewġ. Le, ma żomma waħda hemm distinzjoni. Alfred Sant kellu raġun. Eżatt. Dik id-distinzjoni. Alfred Sant kellu raġun. Fuq konda dimma jilna nafu sentej u whatever. Wi. Dawk l-ħut li talaw fuq l-idej mhux għax jitħassruh, anzi spiex ta' biex juru kemm huma uniti anka jekk tgħidu li dan. Ma naqbilx miegħek. Għax jammirawh. Għax dak iridu jneħħuh għax bravu. Iridu jneħħuh għax bis-saħħa tiegħu aħna b'saħħitna. Le, ma xorta kienu jafu li moralment mhuwiex korrett. Ma dik kienu jammiraw dak il-fatt. Eżatt, jammiraw. Eżatt. Il-moment li sirt naf, waħda mill-iktar ġranet li qatt kont irrabjat, jiena sirt naf waqt l-aħħar mass meeting ta' dik il-kampanja elettorali. U nirrealizza, meta rbaħna l-elezzjoni, ħadd pjaċir li rbaħna l-elezzjoni, nirrealizza li da diħel fil-Parlament rappreżentant tal-partit tiegħi. U fuq Alfred Sant kellu raġun. Ħadd azzjoni? Le, mhux għalhekk qed fuq il-kuxjenza tiegħi. Mhux għalhekk qed ngħidlek. L-ebda azzjoni? Assolutament xejn. Għamin internament iva kommentajtu da, ma kolħadd jipprova jelaqlu għajnu kien. Għalfej. Għaliex kien fuq is-siġġu tal-maġġoranza ta' wieħed tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista l-istint tiegħu kien li jissopravivi. Il-politika fuq l-etika. Il-ħaġa tajba li kellha ssir dikinhar, keċċieħ, mur magħhom jekk trid. Mur magħhom jekk trid, mhux toqgħod tilaqlu għajnu. Issa x'għamilt jien? Le ma għamilt xejn, jien ma għamilt xejn. Fuq għalhekk għadlek fuq il-kuxjenza tiegħi. Mela m'għandix fuq il-kuxjenza tiegħi mhux noqgħod tippunta subajja lejn dawk li refgħu il-Konrad Mizzi. Aħna kollha rridu nitalmu illi l-interess tal-partit m'għandux jiġi fuq x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin waqt li qed ngħidlek illi fuq il-kuxjenza tiegħi hekk għamilt. Hekk għamilt, jiġifieri jien naf ħansemmi eżempju iktar mikro. Għadni lej il-bidu. All right? Konna zerbi notti żgħar, konna fit-20s u qed naħdmu fis-segretarjati. U jipprova jippoċja kollega tiegħi, lil kollega tiegħi, John Dalli. Ejjew miegħi flok miegħu. Jiena għandi karriera qudiemi ħankun kap tal-partit, ejjew għajnu lili. U lil dal kollega tiegħu li ġi jgħidli. Tafx qallu? Qallu, fimni l-paga l-istess, u qallu ġdena stabilita mill-Parlament u l-paga li kellek. Qallu, pero intik xi ħaġa kex fix-xahar ma jidrux. Il-Ministru tal-Finanzi. Meta ġi qalli raddejt islaleb, però ma xejn iktar. Ma għamil xejn iktar. Kemm iġġor ħtija eżin guilt? Iġġor però bilanċjata. Ġifieri jiena ħanejdlek, jiena kont naqra forsi ftit eżaġerat, ġifieri jiena kont insifer ħafna fuq xogħol. Però ma kontx nuża, kont nirrifjuta li nuża il-frequent flyer, l-air miles. Żmien, kien l-air miles, il-lum ħaġa tal-passat. Ma kont nirrifjuta li nuża l-air miles għax l-air miles ingawdi bihom jien, però l-ajruplan jgħid fuq xogħol tal-gvern. Ma kien hemm l-ebda regola li kienet tgħidlek hekk, ma kont naqra fitt. Jien naf darba pereżempju kont involut fl-organizzazzjoni tal-parking tal-Belt. U ġiet kellimni l-manager tas-sinema tal-Belt. U kellha meeting miegħi u qalt li ħad deliveries u daw x'nagħmlu hekk u ftemna ma talbitniex pjaċiri ġifieri u ftemna u telqet u batit li kumpliment, batit li ġiex biljetti biex nara film. U battilha nota thank you very much, ma nistax noħodhom jiena hawnhekk xogħol qed nagħmel u battom lura. Allura, speċi assuaging my conscience b'dan il-mod. Tifhem taf il-kuxjenza tiegħek. Inti kont korrett. Però jiena parti mill-frustrazzjoni ta' ċertu ħut illum li qed jaraw speċi ta' etnawir u d-deġenerazzjoni anke tal-partit tagħhom.
li huma essenzjalment mhumiex attivi jipparteċipaw fil-korruzzjoni, qatt ma kienu, però ma jgħidu xejn. Biex għalija hija frustranti ħafna li nara din il-ħaġa. Għalija wkoll mingħajr ma nippretendi li jiena dejjem kont proattiv, ma kontx dejjem proattiv. Ma rajtx niżried li tara l-lum, pero faċli għalija, iktar faċli tikkritika l-Konrad Mizzi, mill-li tikkritika, pero insomma, ma diffikulta nikritika l-John Dalli, pero l-lum, meta kont fil-gvern. Għajdin John Dalli għax pjuttost anka fl-ewwel ktib spiex ta' tħalt fih ħafna. Jatik dil-impressjoni li dejjem huwa dal-bniedem wara l-portieri, spiex tal-Mamonera, li ħadd ma jafesat f'sura ħajħu jisu l-Spiritu Santu spiex ta' mingħajr is-Santu. Għajdin naqra fuq id-dinastija John Dalli. Dinastija John Dalli mbidu sal-axħar. Dan huwa l-eredi tiegħu nnifsu. Jena ħaġa nista' ngħidlek dak iż-żmien meta prova għax anki prova jippoċja lili. Meta prova jippoċjani u batalija biex ikellimni, kellmu l-Ministru tal-Finanzi u batqali biex imur naħdem miegħu għatlu lejn tajjeb fejn jetta. Fil-Kamra kien hemm Adrian Hillman. Jina Adrian Hillman ma konx naf li jagħmel ħniżrijiet, ma llum naf li jagħmel ħniżrijiet. Ma bat tibda tirrealizzaw speċi, ma żmien tibda, tifhem? Jiena meta John Dalli kien nominat li jkun kummissarju għal Malta ma nistax ngħid li bsart li eventwalment sa jinqabad u sa jitkeċċa fuq korruzzjoni. Però ħadd pjaċir xejn li kien nominat. Għaliex meta kien Ministru kien diġà nqabad jagħmel il-ħmerijiet, jirranġa biex il-Ministeru li kien imexxi jixtri l-biljetti tal-ajru minn aġenzija tal-ivvjaġġar f'isem it-tifla tiegħu. Jew li juża l-Ministeru tiegħu biex jimmanipula l-bdil ta' aġenzija tal-vapuri minn aġent privat għall-aġenzija li jikkontrollaw. U tilef xogħlu. Persuna bħal dak m'għandha tkun la fil-ħajja pubblika f'Malta, laqas fil-ħajja pubblika Ewropea. U m'għandniex ngħinuh. Issa, irrid jeħles minnu Lawrence Gonzi, skużi, minn korrott ma teħles minnu bil-tieħ promotion. Ma nafx naħseb Lawrence Gonzi jiddispjaċi per lilu t-tistaqsi. Però Bowek huwa propju fej spiex ta' sottolinja l-punt li il-nazzjonalisti mamlu assolutament xej biex it-tolleranza tal-ġens lej il-korruzzjoni b'xi mod tinbidel. Ma naqbilx miegħek li m'għamlu xejn. Ħanitkellmu fuq l-affarijiet fejn nagħmlu għax. Okej, ma mbagħad ċans nirribattik għax. Mingħajr ma nipritka, all right? Fejni il-korruzzjoni ta' kuljum illum u l-korruzzjoni ta' kuljum u mhux ġifieri tal-Panama Papers, il-korruzzjoni li tmiss illum u l-korruzzjoni ta' snin 80 illi tista' veru tmissa bidejk u taħsibha mill-ewwel. Il-permessi tal-bini. Tkellem Ministru biex tirranġa. U s-suspett mhux irraġonevoli illi hemm min qed igawdi fil-gvern minn dik il-korruzzjoni mikro ta' dak il-permess, ta' dik lotja ta' art pubblika lil privat, dik it-tip ta' korruzzjoni. Il-Partit Nazzjonalista fil-gvern dina bħal il-Gandjana tal-Public Broadcasting. Daħal b'missjoni illi veru għamlet differenza. Illi tneħħi minn idej il-politiċi il-permessi tal-iżvilupp. Switlu politikament ħafna support. Ta' nies illi lej il-bidu lej 87 kienu jgħidu iż-zik. Mela meta kienu fil-gvern u ma kienu jaqdu n-nies tagħhom. Aħna konna dejjem nibqgħu barra. U samilt il-Planning Authority u diġi jgħidulna le m'għandekx dritt. U meta bdejna noqorbu lej l-aħħar lej 2013. Planning Authority għajdlek lent m'għandekx dritt, un bat murant Joseph Muscat u għajdlek, intela waħna nirranġalek. U tal-kelma, jirranġalek. Jiena ħdimt ħafna l-Afrika. U meta nitkellmu fuq kultura li taċċetta l-korruzzjoni, mhux qed nitkellmu biss kultura li tittollera l-fatt li l-Ministru jkun korrott. Imma jiena, pereżempju, l-Afrika jien xtrajt nies
Mhux għal xi kuntratt. Imma pereżempju meta kont nidħol fil-passport control iż-Zimbabwe, alright, jiena kont naf li jekk ma nħallix $20 fil-passaport, kont se nagħmel 6 sigħat nistenna biex noħroġ. Kienu jgħidulek, will you pay my lunch? U kont titfalu $20. Biex ngħidlek meta jien korrott. Alright, kulħadd għandu affarijiet fuq il-kuxjenza tiegħu u jien għandi wkoll. U għad inqed miegħek. Titfa' $20 fil-passaport. Aħna dikha ma tgħaddilniex mir-ras naw, m'għandniex dik il-kultura ta' korruzzjoni li jiġi pulizija jtik ċitazzjoni ta' €50 u jgħidlek tieni 15 cash u nagħlajnejja. Ma tiġrix hawn. Ma tiġrix. Issa fimtni? Għaddejna minn fażi fejn din inqatat. Għaddejna minn fażi fejn din inqatat. Għaddejna minn fażi, ejja nitkellmu fuq ċitazzjonijiet, għaddejna minn fażi fejn għamilna local wardens, tajnihom is-sistemi tal-kompjuter biex ma jkunx hemm informali, biex naqtawha, biex niġġildula. All right, jitla l-Labour Party u neħħilhom il-computers. All right, ħalli ma jkunx hemm trasparenza. Xina niftakru fil-fatt niftakru dak ismin fin-90s fej taqla ċitazzjoni għalek, issa nkellem il-kuġġi. U allura għamilna local wardens, għamilna il-Partit Nazzjonalista ġildila korruzzjoni. U għaddejna minn fażi fejn il-korruzzjoni mikro ta' kuljum inqatat. Li kienet fucking frustranti, naħseb li fil-fatt kienet tifrustranni. Ħanajdlek oħra. Il-sekonda, fl-87, u nispiċċa bdi, fl-87, meta tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, meta żarma il-bżonn ta' liċenzja għal permess biex iġġib dak il-prodott biex iġġib liħor import, meta żarmhom dawk il-liċenzji, neħħa infrastruttura ta' korruzzjoni enormi. Li jien trid tmur għand il-gvern sa niftaħ fabbrika ta' dik jew tal-oħra u jgħidlek iva, intik il-permess, għamilni silent partner. All right? Ma naqbilx, ma nistax inħalli. Dak l-ekwivalenza falsa li ngħid li l-Partit Nazzjonalista ma permettix il-korruzzjoni, però l-Partit Nazzjonalista ma laħaqx is-santità u l-perfezzjoni, naqbel magħha. Il-problema qiegħda però li mela li il-bniedem huwa annimal li jemmen bl-ideali. Ġifieri il-bniedem u b'mumenti li huma arketipiċi u emblematiċi, ġifieri meta jiena bħala ċittadin nara minn xi ħadd bħal John Dalli li kien ovvjament korrott, li kulħadd kien jaf kien korrott l-istejjer pubbliċi. U nara l-gvern tiegħi minn flok jikkastigah jippremjah u jtieħ promotion, dak l-att jgħidlek li il-korruzzjoni fl-isfera politika mhux tal-li aċċettabbli, tal-li jiġi premjat. Dik l-istanza jekk jiena nħares leha tgħidlek u tgħidli xi ħaġa qar jekk jiena mort il-mepa u l-mepa qaluli le u l-tsijuwi qalulu le. Xi tgħidli? Tgħidli li nħolqot ġerarkija li fil-quċċata tagħha għandek l-echelon politiku, dawk qed jibbenefikaw dawk jagħmlu l-ostja jridu, imma inti ċittadin komuni, dawk le, naħulek il-wardens, irriduk tagħti l-irċevuta, irriduk tagħmel daw l-affarijiet kollha. Ovvjament li mbagħad jitnissel minn hekk huwa tagħna l-koll. Mela. U l-korruzzjoni hija tagħna l-koll. Għax inti titkellem fuq l-premjat. Inti titkellem fuq l-premjat. L-istorja ta' John Dalli ma spiċċajniex, għalkemm ma spiċċaċ ma spiċċajniex. Mela John Dalli jitkeċċa mill-Kummissjoni Ewropea 5 xhur qabel l-elezzjoni. Il-Pulizija ta' Malta tgħidlu ejja law għax għandna l-evidenza bidejna ħanresquk. Dak meta keċċie. Il-press release tal-Kommissjoni Ewropea ħarġet kombinazzjoni li tkexkxek fit-3 ta' wara nofsinhar ta' 16 Ottubru tal-2012. 5 snin bissija. Alright, qabel atlet Daphne Caruana Galizia. Kombinazzjoni ta' tkexkix. U l-ewwel telefonata li għamel meta joħroġ mill-uffiċċju ta' Barroso. Mux li Lorenz Gonzi, il-Prim Ministru li appuntaħ, mux li l-Mara, li Joseph Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni. Jibqa' hemm jaqbad gynecologist li jibgħat iċ-ċertifikati tal-Pulizija ta' Malta biex jgħid li dan isma' dan miskin ma jiflaħx wisq biex jinżel Malta. 5 xhur wara ssir l-elezzjoni, jinbidel il-gvern. Waħda mill-ewwel affarijiet li għamel il-Prim Ministru hija jkeċċi l-Kummissarju tal-Pulizija. Jidħol kummissarju tal-Pulizija oħra, li l-ewwel ħaġa li jagħmel
U għali għajt, jien mandi xej fuq John Dalli ta' John Dalli jaqbad aeroplani ġi Malta, imur Kastilja, Joseph Muscat jibat tal-press, u jgħajt, mux dan u ibni l-Aziz izmaw minnu, dan huwa l-konsulent tiegħi għas-settur tas-saħħa. Li 5 xhur qabel il-Kummissjoni Ewropea keċċietu minn kummissarju għas-saħħa fuq korruzzjoni. Għajd li tippremja lil korrotti. Semmejnieh il-Jeffrey Punicin Orlando. Alright, Alfred Sant. Kellu raġun. U Joseph Muscat jagħmlu eroj joħorġu għall-elezzjoni fuq it-tiket tal-Labour Party, jippremjah fuq jippremjah. Tippremja l-korruzzjoni l-partit tiegħek stessi kritika. Ma peress li il-PN laqatu fiħdan u l-ċat bħal JPO, ovvjament il-situazzjoni ta' dalli ċarissima, speċ ta' Gonzi ma kellu qatt jibatu kummissarju tas saħħa. Dak li premjar anka Gonzi għamlu fil-istoria ta' JPO. Meta saru Gonzi ma minx il-John Dalli wara li John Dalli tkaċċam il-Kummissjoni. Imma wara li kien qabad u dan huwa l-punt tiegħi ta' momentum. Żomma, għaxan poġġu l-affarijiet perspettiva waqt li hu ġust dak li qed tajt għax qed ngħidu jiena wkoll. Xorta jrid jinqiegħed f'perspettiva għax inkella ma nkunux ġusti. John Dalli tkaċċa minn Ministru għaliex l-air-tickets xtrom u mill-aġenzija tiegħu eċetera eċetera. U Lawrence Gonzi seta' jargumenta sma l-kastik tiegħu ħadu saħna n-nomina ħaġa oħra. Imma kastik tiegħu x'kastik? Kien tkaċċa mill-Ministru għal xi żmien, kellu jirreżenja mill-Ministru għal xi żmien. Meta Joseph Muscat. Kemm dam bla MPX biex dan? Ma nafx ngħidlek kemm fuq ftit snin, sentej xaġek, però huwa fatt li nkun irid niċċekkja għax ma nafx bl-met. Meta Joseph Muscat ippremja lil John Dalli għamlu konsulent fuq is-saħħa qabel ir-riforma fis-saħħa li bija 3 sptarijiet privati f'kuntratt korrott, John Dalli kien tkaċċa mill-Kummissjoni Ewropea fuq skandlu ta' 10 miljuni biex tinfluenza direttiva Ewropea fuq it-tipjib. Nitkellem fuq skala ta' ħniżrijiet issa, importanti li impoġġu l-affarijiet perspettiva. Però huwa ġustifikat kritika lil Lawrence Gonzi li jażel minn daqs dawk nies li jinnomina l-John Dalli. Għax nies li huma daqshekk primordjalment biex ta' mill-Juruk, biex ta' da bħal tifel li battu naf ipejjeb joint ma għatlu xejn. Fakit nistan pejjeb joint id-dar ma għalli xej, ġibuna għal-Coke Blue. U dejjem tigradwa, dejjem inti dejjem push the envelope, dejjem tipprova tiċċansjana ektar. U di tiġri, ġviri, dan il-punt li forsi mux namel sew, imma di tiġri kemm fuq bażi ta' individu, kemm fuq bażi ta' kultura li l-affari dej, anka per eżempju, għajna xaġa li hija forsi mux daqsek malin, li miex malinja, insomma, hemm sfumaturi malidi, il-mużika tekno. Ma nafx titkellem, naf xini. Le, ma speċa il-mużika tekno sipleruq tagħha jiena fil-pop culture ta' 70s, u mbagħad dejjem isa dejjem iktar teħrax dil-mużika, sa ma tasal għal-hard tekno li huwa speċ ta' intens, esagerat, eccetera. I'm taking you on fate, ma nafx titkellem. Xi darba niftu fl-ixkum whisky u nsemak naqra. Sekon nibżon sitta pro. X'inhu x'inhu? Il-mejda. Għaxet nitspiegalu t-tekno kif jaħdem. Le, ġiri bażgament, il-kultura once li kolla fejt imraħ, set imraħ, sewa, u naħseb dak, u mux naħseb, perswas, insomma, għat naqblu ta' fuq, li jem problema ta' kultura li naħseb l-unika soluzzjoni li nistaw nsibu għalija, naħseb parti minna l-qasija l-edukazzjoni. Ma nafx taħseb. Il-nisimaw il-pritka li konna ninjora u ta' edi, valur. U li forsi nippakketta b'modna iktar interessanti. Jien konna ninjora, ġifiri, muħdejt ħol-ħor, ġifiri, jina lija fl-entuzjazmu ta' snin 20, ma marxistax, snin 20 tijaj, fl-20 tijaj, ma konx naħseb fuq il-madut u l-makus. Jien kont nara, jien kont entuzjasta għal-politika aspirazzjonali, ġifiri, l-għazla, dak it-trolli mimli,
li taffordi għad-dar, il-ġit kienet il-kelma li tintuża, għarret inqasmu b'ġustizzja, però l-ġit. Kienu arkaiċi u daw l-idejat ta' valuri. Kont nitfixkilhom ma' attitudnijiet oħra li kellu differenti għatamlu għax naqbel magħhom. Kattoliċi zejjed biex ta' Zejjed kattoliċi, ma kattoliċi u mumiex, ma kattoliċi mux partija. Anka kattoliċi naħseb edin fuq gamma ta' kattoliċi. ċina u koll, ma naħsibx li kien fuq il-faxx estrem tal-kattoliċi, imma kien fuq il-faxx li kien jgħid li per eżempju għal-ħarġ jidħol id-divorzju f'Malta. Dak mux estrem? Għal-kattoliku le, mhuwiex għal-kattoliku estrem. Il-ġurnata hija estrem u sintendi la darba Inti tajt issa il-kattoliku fil-politika. Le, ġest il-kattoliku li għadu sarlum jaħseb li il-divorzju huwa dnub. Naħseb mux daqsek komuni, fil-sens li sa daħal. Komuni u mux. Suppost għana kolla nsara, spiex, Tkellem għalik, jimminix. Imma, jekk issa ħatajd li int kattoliku, pero ħatajd li l-divorzju mux nub, sa najd l-ek isma have the courage of your convictions, ġbin. Tajd li int kattoliku, pero divorzju mux nub, you're going for a cherry picking thing. Għax di episodju siħma Matthew Gregg fuq għadi 4 sijat profondi u ibsin. Ma naqbdux il-reliġjon. Naqbdu li tajt inti. Isma, il-kafe, whisky. Għaduk mini. Għaduk mini għal-whisky. Għadni ma jieċ. Tanajja tajlek. Pero nik nibda l-kafe, għax dak jessa. Grazie. Ok, ta' Ġiljan, grazzi. Ma, kafe right sorted. Tlaqna naqra fuq l-istoria tal-arriva. Speċta. Xinu ma l-memorji tijak, anzi le, xinu ma l-emozjonijiet marbuta ma l-ġrajja tijak tal-arriva? Kif aħna xana bħalma sħaqt fil-bidu tal-poddata fl-introduzzjoni, din il-poddata ġiet maqsuma fit-tnej u din kienet l-ewwel parti. Id-dieħla ma' Manuel se niddiskutu l-grey listing, il-kriminalità organizzata fi xtutna, r-Repubblika, l-oġġettività morali fil-politika Maltija u ħafna ħwejjeġ oħrajn. Għal daqstant għal ġimgħa da kollox, grazzi vera gratitudni ġenwina ta' kemm qed issegwu, kemm qed ixxerdu x-xogħol tagħna, tal-messaġġi privati li tibbatuli vera għawli ħafna qalbi biex nkun sinċir. Insomma, dak kollox minn naħa tiegħi, narakom id-dien.